Tajjeb, grazzi tal-introduzzjoni u grazzi tal-istedina lill-laqda tal-għalliema tal-Malti. Issa, kif kienet jgħidilkom Joseph, sekonda waħda, ħalli naraw. All right, suppost din taraw slides u xek, tajjeb ħafna. Importanti nagħmel premessa żgħira qabel ma nibdew. Sewa il-qasam tiegħi mhux il-pedagoġija, ġifieri naf li ħafna minnkom ħalliema, jien li ħanaddilkom xi riflessjonijiet fuq l-att tan-nom fil-Malti. Provajt inżomm f'moħħi kemm jista' jkun il-kuntest ta' klassi sewa l-kuntest ta' skola, però jiena hawnhekk nixtieq li fit-tieni parti ta' din il-laqgħa jkollna dialogu mbagħad sewa jkollna konverzazzjoni, ġifieri dak li għaddejtilkom jiena u mill-esperjenza tagħkom ilqgħuhom flimkien u nħabbtu daqsxejn l-idea sewa ġbir naraw kif nistgħu xi kontenut jiena naġġornawh, inwasslu lill-istudenti aħjar, eċċetera, jdu li jinżel. Ma' kull slide jien għamilt numru żgħir isfel. U biex minflok ma noqogħdu nieqfu waqt il-preżentazzjoni dak li jkun forsi jista' jieħu nota tal-paġna u mbagħad isaqsi fuq dak speċi wara nistgħu nerġgħu mmorru għal dak il-punt partikolari. Għax se nsemmu dettalji mhux ħażin. Mela. U ħaġa tal-aħħar qabel ma nibdew ma li noħdilkom raskom għamlu li xi ta' sinjal sewa u nieqfu u nkomplu nagħmlu affarijiet oħra. Grazzi l kulħadd ukoll tal-li ġejtu minflok ma qattu tarawh bi pedewwa jew xi jkun hemm jew tmorru mixja bħalissa jew ma nafx ikun hemm. Mela, bażikament ħanibdew bl-ovvju li kull nom fil-Malti irid tkun bil-fors singular, imtenni jew plural. Bil-fors ma jistax jaħrabha, kull nom irid jaqa' taqt waħda minn dawn it-tliet kategoriji. Hemmhekk għandna eżempji bħal jum jiġi singular, jumejn imtenni u jiem plural. Kif idin hawnhekk nixtieq nagħmel daqsxejn ta' osservazzjoni terminoloġika. Fil-kodba u fil-lezzjonijiet, it-tieni kategorija tisejħ l-att imtenni u xekk, l-att imtenni. Il-kelma att hija żejda hemmhekk, għax kollha huma att u xekk l-att singular, l-att plural, l-att imtenni. Ġifieri jiena minn issa l-qudiem se nuża s-singular, l-imtenni u l-plural. Qed nitkellmu fuq l-att, huwa ċar, huwa ovvju. Biex inkunu għadna kollox imma mbagħad hemm kategorija oħra li hija tal-kollettiv li taħdem daqsxejn differenti fuq din nitkellmu fiktar dettall, taħdem differenti biss għax hija singular u x'hekk ngħidu tuffieħ aħmar mhux tuffieħ ħomor le, hija singular. Dan it-tuffieħ mhux dawn it-tuffieħ u x'hekk hija singular. Però mbagħad tintuża mal-kelma ħafna. Jien nista' ngħidlek ħafna tuffieħ. Tintuża ma' ftit tuffieħ. Jekk nieħu singular bħal jum, ma nistax ngħid ħafna jum jew ftit jum, ġifieri hawnhekk għandna kategoriji oħra. Però kull nom irid jaqa' taħt waħda minn dawn it-tlieta. Issa, allura in-nomi kollha tal-Malti nistgħu niġbruhom fi tliet klassijiet, tliet kategoriji. Din hija l-ewwel waħda, l-ewwel kategorija li tinqasam fi tnejn, singular plural, di tixbaħ ħafna s-sistema tal-Ingliż. U xekk, jiġifieri f'lingwi bħall-Ingliż ikun hemm in-nomi jaqgħu jew f'singular jew fi plural. Bħal platt, platti, sewwa siġġu, siġġijiet. Imbagħad hemm qisu sottodiviżjonijiet jew sottotaqsimiet ħansejħilhom hekk. Dawn kważi huma kurzitajiet għalina sewwa, ġifieri għandek xi nomi li għandhom is-singular biss m'għandhomx il-plural. Bħal ħall, tfajjel u mnieħer, issa. Meta ngħid li m'għandhomx il-plural, ma jfissirx li ma nistgħux insawru plural, ma nistgħux noħolqu plural, ġifieri naf jista' jkun hemm xi ħadd li titkellem fuq tipi differenti ta' vinegars u x'hekk. Nimmaġina fejn kien forsi xi tradutturi tal-Unjoni Ewropea jkollhom bżonn isawru l-plural, nimmaġina jien kieku nuża ħallijiet, le kważi jiġini naturali li nemes ijiet miegħu u jkolli dak il-plural. Għax il-lingwa fl-aħħar mill-aħħar hija set ta' possibiltajiet. Sewwa ġifieri mbagħad sta l-kelliema jew l-kittiba li ma minn daw jużaw. Kelma bħal tfajjel imma problema, ġifieri din id-diminuttivi maskili fil-Malti, id-diminuttivi ta' dan it-tip sewwa
normalment ma jkollhomx forma tal-plural, m'għandhomx forma tal-plural. Il-femminili iva għandhom, jiġifieri jekk ngħid tfajla, mhux hekk tfajla l-plural jiġi tfajliet. Jew fejna fina fejna fina, ħanipprova naqżel xi wieħed minn dawn li ġbejniet, le? Però il-forum fil-maskil normalment ma jkollhomx plural, ġifieri ktejjeb, mhux hekk wieħed ktejjeb, ħafna x'jiġu. L-unika forum li jkollhom, l-unika kliem li jkollu forma tal-plural u dak il-kliem li jirreferi l-aġġettiv bħal fqajjar u l-plural mbagħad jiġi fqajrin, pereżempju. Imbagħad kultant għandek xi kurżità storika u bħal imnieħer, ħafna minnha jafu li imnieħer storikament hija plural. Il-plural ta' manħar, mhux hekk ta' manħar, jiġifieri toqba waħda li minn nieħdu nnifs. Però ma' żmien di saret singolari u hekk ngħidu imnieħer twil, mhux imnieħer twal, mingħajr m'għandu l-plural. Jekk konna bżonnu, jiena fi konna xi mostru b'ħafna xiġi, imnieħrijiet u mbagħad le, jekk konna bżonn nistgħu nsawruh, imma normalment m'għandux forma tal-plural. U bil-maqlub, għandna xi nomi li jintużaw fil-plural biss. Per eżempju, l-baffi, ġeneralment jintużaw fil-plural biss, il-baffi. Wieħed jew waħda x'jiġu. Kwinti bħal meta ngħidu minn wara l-kwinti sewwa. Għax importanti f'dak is-sens partikolari. Flus hija wkoll kelma interessanti immens, għax flus kważi għandha kategorija għalija, għax hija plural, ngħid dawn il-flus hija plural. Jew il-flus maħmuġin, le, dawk jindikana li hija fil-plural. Però mbagħad għandha l-plural tagħha flejjes. Kellha singular, storikament kien fils, intilef. Li hemm interessanti li kultant ikollok xi tfal li jitrattawha bħal kollettiv u hekk u bħalma minn tuffih norġu tuffiha minn flus jgħidulek flusa tini flusa għal munita le, għal biċċa flus. Sewa, ġifieri hija kelma partikolari ħafna meta nitkellmu fuq l-att. Imbagħad hemm tal-aħħar tnejn huma hemm xi nomi li għandhom iktar minn wieħed, sewa bħal tazza, nafu li għandha tazzi u tazzez, mhux hekk. Imbagħad nistgħu nagħmlu jekk iridu diskors fuq tazza, meta ngħidu tazza, tazzi u tazzez, inkun qed nitkellmu fuq it-tazzi jew it-tazzez li nixorbu minnhom, meta nitkellmu fuq it-tazza li jagħtu f'xi kampjonat, pereżempju, hemmhekk xorta għandek żewġ plurali jew jista' jkun nagħmlu differenza, ma dak id-diskors nistgħu nagħmluh il qudiem. U fl-aħħar nett għandek nomi li jieħdu żewġ plurali, kważi dan sejħulu l-plural tal-plural għaliex għax għandek kelma bħal tarf. Minna noħorġu l-plural miksur truf. Min truf noħorġu plural sieħ, trufijiet, mhux hekk. Naturalment differenza fit-tifsir bejn truf u trufijiet. Illum ħanaqbdu ħafna trufijiet. It-tieni klassi issa mhix magħmula ma tinqasamx fi tnejn, m'hemmx distinzjoni ta' bitnejn imma ta' bitlieta. Singular imtenni u plural. Bħal xar, xarejn u xhur sewwa qegħdin bitlieta. Issa din ukoll hija interessanti għax hemm xi nomi sewwa li għandhom it-tliet forom, singular imtenni u plural. Hemm nomi oħrajn imma li għandhom tnejn biss, bħal għajn, għajnejn, m'għandix forma tal-plural, le? Imbagħad għandek oħrajn li għandhom żewġ forom tal-plural bħal biċċa, biċċtejn, imbagħad għandek żewġ plurali, biċċiet u bċejjeġ. Mill-ġdid, differenza fit-tifsir bejn biċċiet u bċejjeġ, le? U l-aħħar kategorija nett jew sottokategorija jekk trid hija pjuttost rari, ġifieri li jkollok l-imtenni biss. Ħaltejn nużawha fl-espressjoni bejn ħaltejn u xejn bejn ħaltejn u għandha biss l-imtenni. M'għandix forma tas-singular u forma tal-plural, m'għandix taqsam ma' ħalla mewġa sewwa, m'għandix taqsam għal dawk li qed jaħsbu li għandha singular. Issa, u t-tielet kategorija għandha distinzjoni daqsxejn, skużawni waħda għax il-ritratti qed jiġuni mela nipprova npoġġiha post fejn ma jtelfunix, mela. Hawnhekk għandna distinzjoni jekk trid ta' b'ħamsa, hawnhekk qegħdin vertikali. Mela, normalment ikunu ta' bitlieta bħal ħawħ, ġifieri naqbdu fejna fina l-qoffa u xek, fil-qoffa għandna ħafna ħawħ, dak huwa l-kollettiv, minkejja li għandna ħafna ħawħ, nużaw fis-singular u xek ħawħ frisk, minnu noħorġu waħda, taqbad waħda tiġi ħawħa, ġifieri għandek żewġ singulari hawnhekk le, għalhekk hija stramba di.
Mbagħad hemm dak ngħidulu plural madud. Madud għax normalment jintuża man-numri mit-2 sa 10, żewġ ħawħiet, 5 ħawħiet. Is-sistema daqsxejn iktar komplikata għal xi nomi bħal ħajt, għaliex għax għandhom erba'. Mela l-ħajt huwa meta nitkellmu fuq jekk trid il-materjali jew meta għandek ħafna ħajt, biċċa minnu tiġi ħajta, jekk għandek minn 2 sa 10 tgħidilhom ħajtiet, żewġ ħajtiet, jekk ikollok ħafna tipi ta' ħajt, sewwa ġifieri timorru l-plural issa mhux tan-nom tal-unità, imma l-plural tal-kollettiv jiġu ħjut. Dan il-plural tal-kollettiv nużawh jew meta jkollna kwantitajiet kbar, jew meta jkollna tipi differenti ta' jew kwantitajiet kbar. Imbagħad din hija rari ħafna sewwa ġifieri hawnhekk iġġebbit biex sibt eżempju li jieħu il-forom kollha sewwa għandna ħobs, il-kollettiv, waħda tiġi ħobża kif nafu, il-plural madud ħobżiet, issa d-dizzjonarju jagħti ħbejjes fis-sens ta' tipi differenti ta' ħobs. Jiena qatt ma ġejt bżonnu, imma ma nafx il-furnara pereżempju jekk jużaw, ma qed insemmilkom sempliċement biex nagħti eżempju ta' possibilità sewwa. Imbagħad kif nafu hemm l-imtenni ħbistejn li jien ngħid għalija qatt mużajtu qatt ma lqajt miegħu fil-kotba tal-Malti ma fuq dan nitkellmu l qudiem. Issa li ħanagħmel huwa dan. Ħanaqbad dawn it-tliet kategoriji tal-imtenni, l-plural u l-kollettiv u nipprova ngħid xi ħaġa dwar kull waħda minnhom sewwa. Mela, ħanibdew bl-imtenni. Imbagħad jiena dan il-ftehim li għandi ma' Joseph sewwa naraw sa fejn naslu u Joseph jiena qed nara l-wiċċek bħalissa ġifieri meta il-ħin ikun qed jiskadi jew taħseb li jkun wisq, kemm tagħmel xi tip ta' sinjal tajjeb u jiena eżatt tagħmel li dak is-sinjal u jiena nżarma. Tajjeb, mela. Ħanibdew bl-imtenni, l-ewwel kategorija. Issa, din hija kategorija pjuttost partikolari, ma ssibix fil-lingwi kollha tad-dinja, sewa xi lingwi bħal Malti li għandhom kategorija l-imtenni, hemm oħrajn li għandhom dak li jgħidulu l-imtellet, sewa l-imtellet, jiġifieri meta jkollok tlieta, ikollok forma partikolari, jkollok mekkaniżmu partikolari fil-lingwa biex tirreferi għal tliet oġġetti tal-istess tip. Sewa, mbagħad hemm xi kategoriji oħrajn simili, hemm xi lingwi pereżempju jkollhom forma għal ftit, meta tajt ftit għal waħdiet. Insomma, aħna biżejjed għandna l-imtenni u biżejjed komplikata s-sistema. Issa, mela, l-imtenni jirreferi għal żewġ oġġetti tal-istess tip u fil-Malti jekk tqabblu mal-Arbi minn fejn ġie u x'hekk dawritni mill-Arbi, fl-Arbi tal-inqas fl-Arbi klassiku, is-sistema hija ħafna usa mill-Malti, hemm ħafna iktar kategoriji li jidħlu fl-imtenni. Fil-Malti dil-kategorija kull ma jmur dejjem tinxtorob, dejjem qed tonqos. U insibuha kif nafu fil-kliem li jirreferi għal partijiet tal-ġisem, idejn, għajnejn, spallejn, widnejn, etc. It-tieni kategorija l-iktar waħda importanti aktarx. Il-kategorija tirreferi għal numri, żmien u ħin, 200, 2000, sentejn, xarejn, etc. Imbagħad hemm il-kategorija tal-kejl, il-qis, l-użin, kliem bħal wiżintejn, ratlejn, xibrejn. U xi ftit oħrajn, daqtejn, kelmtejn, passejn. Issa, dawk li qegħdin ftit oħrajn hemmhekk huma partikolari għax għalkemm huma fl-imtenni ma jfissrux tnejn, ġifieri tipikament ma jfissrux tnejn. Meta tajt kelmtejn, tajt ħafna iktar minn tnejn. Meta tmur għal passejn, tmur ħafna iktar minn tnejn. Għax passejn tibqa' fejn kont. Ġifieri dik hija kategorija partikolari hemmhekk. Hija pjuttost mifruxa mhux biss fil-Malti li n-numru 2 jew ħafna drabi n-numru 4 jintuża għal ftit. Ġifieri fil-Malti meta tgħid innaf għandi żewġ qadijiet ma tfissirx bil-fors li għandek waħda u tnejn, jista' jkun li vera għandek żewġ qadijiet imma tista' tfisser għandi ftit. Li anke erba' nużawha x'hekk erba'. Għandna anke sansit espressjonijiet bħal erba' tiqtates kien hemm pereżempju x'hekk. Sewa ma jfissirx wieħed ngħid li erba'. Din insibuha f'numru ta' lingwi, ġifieri biss għal min forsi jaf ftit Ġermaniż biex tgħid ftit fil-Ġermaniż tgħid ein paar. Sewa ġifieri par, il-kelma par li tfisser tnejn tfisser ftit. Spallejn u passejn għandhom sink taħtom għax kurzita apparti ġifieri dil-kategorija għalkemm kif qed dejjem tinxtorob
Kien hemm xi mument li għall-bużnaniet tagħna tant kienet b'xi mod importanti f'moħħhom li saħansitra kliem li ġie mir-Rumanz adattaw għal dis-sistema mhux hekk. Koxxa ħadni għamel Rumanz ma xorta tnejn jiġu koxtejn pereżempju. Issa, mela, ħanitkellem fuq daw 3 kategoriji. Imma qabel ma nagħmlu hekk, nixtieq nagħmel din nota, mela. Jekk nidħlu daqsxejn fil-kodba tal-grammatika u f'kodba oħrajn li jitkellmu dwar l-imtenni fil-Malti, insibu ħafna eżempji li tgħid daw minn fejn ħarġu. Insibu pereżempju dawn uħud minnhom li niżilt. Bejjem jagħtuk eżempji bħal naġa naġtejn. Il-ħmiġ tal-bejjem, redusa, redustejn. Hemm xi postijiet għalqa għalqtejn. Odot, labra labartejn, imasqa mastejn. U saħansitra xi nomi fil-plural bħal imsaren u xekk li nafu li għal-plural ta' musrana li jagħtu l-attimtenni imsarnajn. Issa. Hawnhekk hawn bżonn ċaħda daqsiex naħseb. Jiena kif qedtilkom, il-pedagoġija mhux il-qasam tiegħi, però fġieħ kemm hemm ejja ma nagħtux dawn l-eżempji lill-istudenti. Fġieħ kemm hemm. Mela, irridu narfu din hija kategorija li tilqa' fiha ftit nomi u nikkuntentaw bihom. M'hemmx għalfejn ikollna ħafna, sewwa hija kategorija diġà partikolari, issa nitkellmu għax lanqas il-forom li nużaw huma kollha tassew imtenni, sewwa, uħud minnhom saru forom tal-plural, imma fġieħ kemm hemm jiena ġieli jiġu f'idejja listi ta' nomi tal-imtenni li jagħtu l-itfal tal-primarja biex jitalmuhom bl-amment u jkun hemm mhux ħanajdlek li jkun hemm redustejn, imma li jkun hemm dat-tip ta' eżempji li tgħid ħoj daw minn fejn qalawhom. Tgħid li qegħdin fid-dizzjonarju, imma rridu noqogħdu attenti, ġifieri jekk ħadd tuża dizzjonarju serju, ħdej kull kelma li jagħtik is-sors sewwa jgħidlek minn fejn ġejja. Issa aħna bħala nies li studjajna l-Malti u x'hekk għandu jkollna daqsxejn ta' narfu nażlu, narfu niddiskriminaw bejn sors u ieħor. Huwa faċli fil-Malti li issawwar forma sewwa. Jiena għandi computerejn, le xi ħaġa hekk nista' nagħmilha u żgur nista' nagħmilha, però ma nagħtix lit-tfal mbagħad biex jistudjaw għal xi eżami. Ġifieri nużaw daqsxejn sens komun naħseb. Insomma, fuq dal-punt naħseb nistgħu niddiskutuh il-qudiem, nixtieq ħafna nisma' il-fehmiet tagħkom. Parentesi żgħira kurjuża, hemm xi qwiel li fihom issawru forom fl-imtenni. Dawn huma forom ta' darba sewwa li jkunu nħolqu biss għall-qawl. Imbit imbidejn minn wieħed tara tnejn, jew hemm verżjoni tiegħu imbit imbidejn minn raġel tara tnejn. Sewwa nistgħu nifhmuha ġifieri jekk tixrob ħafna imbit tibda tara doppju. Mbagħad hemm ieħor minn għandu bosta jiżdiedlu, minn għandu ftit jonqoslu, imma l-omor u l-omrejn jonqsu dejjem l-tnejn. Sewwa ġifieri qawl pjuttost twil, kważi kwartina għandna li jgħidilna insomma iru senjur kulħadd irid imur. Kważi ġi qawl dan ġib ir-rima. Issa, kif insawruh l-imtenni? Jiena f'dil-biċċa xtaqt daqsxejn l-input tagħkom, ġifieri kif jissawwar l-imtenni tgħidli mhux ovvja, ġifieri hawnhekk hawn xi eżempji. Nistgħu nħarsu daqsxejn lihom sewwa ftit eżempji 1000, 2000, idejn, kelma kelmtejn, biċċa biċċtejn, widna widnejn, siqsaqajn, drieħ dirajn. Sewwa forom naqblu kollha kemm huma fl-imtenni kif jissawru. Ġifieri hemm modi differenti le kif jissawru. Qed naraw mill-inqas tliet suffissi differenti hawnhekk jew tliet għamliet differenti. Ejn qiegħed bl-aħmar, tejn qiegħed bl-aħdar u għajn huwa bl-aħmar imma tafu x'inhi r-regola tafu ġifieri mhix tombla, mhix lotterija. Xi ħadd forsi jista' jgħidilna, ma nafx, ġifieri jew tiktbu fiċ-ċett jew tixelu l-mikrofonu. Għajn huma alomorfi, no? Le? U femminina żidilat marbuta. Iva, ġifieri għandna tliet ngħidulhom allomorfi, ġifieri varjant tal-morfema, l-morfema tinbidel. Tinbidel minn ejn issir tejn meta l-kelma tkun tispiċċa bil-qa u xekk mela kelma
kelmtejn, biċċa biċċtejn, imma Silvia u x'inti titkellem Silvia. Widna mhux blat spiċċa. Vera. Issa. Widintejn, ġiri smajta widintejn. Mawx għalik, hemm il-forma widintejn. Widnejn ġejja minn widen. Widen, forma li fil-Malti baqgħet biss fl-espressjoni tuni widen, u xek tagħti widen lil xi ħadd. Widen huwa fil-maskili allura tiġi widnejn. U dik hekk solvejna li għandna żewġ forma għalfejn għandna widnejn u widintejn. Issa, l-aħħar biċċa hija għalfejn imma ejn kultant isir għajn. Meta jsir għajn, iġvila l-omorfija mhijiex bla doċċ, hemm prinċipju warajha. Xi ħadd. Imana. L-imala. Lam tawla l-imala, tiġi bil-maqlub. Le, xawak ma nix imma tajjeb qed tagħmel taħseb sewwa. Ok. Jew kellha ħanasbu f'eżempju oħrajn, Ġwinħajn, mhux hekk jew Ġwinħajn jekk trid, ġifieri m'għandekx Ġwinħajn. M'għandek li hija ġwina, driħ. Bażikament, meta jkollok il-q, il-ħ u l-għajn, sewwa, huma fdal tagħhom. Meta ftar fit-sok ikollok il-q, siq sa għajn. L-għajn, mhux hekk l-għajn tal-inqas fil-kitba, dirih dirajn, jew l-ħoss ta' ħ jekk trid insomma. U ġewnaħ ġwinħajn, sewwa pereżempju. Ġifieri dak huwa l-prinċipju ta' kif jaħdem l-imtenni fil-Malti. Nsaqsik xi ħaġa jekk jogħġbok, bħal spalla hemm xi regola partikolari jew għax insertat? Iva, għandek punt. Ara, ġifieri bużnanniet nasbaljaw hemmhekk biex hekk kieku marru l-iskola kien jagħmlu spalla spaltejn, le? Imma ma ħadmitx hekk, ġifieri ara ta' koxxa iva, ta' koxxa mxew mal-mudell. Għaġġeli saqsuni tfal u niġi los, ngħid il-verità x'ħanaqbad ngħidilhom, ġifieri. Għandek raġun. Dik hija forma li daħlet tard fil-Malti għax qabilha kellna kitf, kitfejn, imbagħad il-kelma kitf ma baqax tintuża, bdejn nużaw spalla minn floka, u kellna bżonn l-imtenni, ma fuq spalla nerġgħu nitkellmu, spalla hija partikolari x'għandha l-plural ukoll għandha spalel. Issa niġu daqsxejn għalija. Grazzi. Issa, li jiġri wkoll jekk tiwieġbu l-mistoqsija ta' kif jifforma l-imtenni, din naħseb tiġi rilevanti speċjalment meta jkollok studenti li l-ewwel lingwa tagħhom ma tkunx il-Malti. Sewwa jibdew jistaqsuk ċerti affarijiet. Jgħidulek għaliex riġel mhuwiex riġelejn, pereżempju. Għax li jiġri huwa mhux sempliċement li kemm ngħidu kemm inżidu suffiss ma' tsokk. Imma tsokk ħafna midrabi jinbidel. Huma vera ftit dawk li fihom it-tsokk jibqa' intatt, sewa 1000, 2000 baqa' l-istess. Ħafna drabi l-vokali tiqsar, issa tgħidli fil-kitba l-istess qed jibqa' alright, imma strettament jekk qed naraw ftit. Hawnhekk qed jiġru żewġ bidliet fit-tsokk. Dan huwa il-vokali twila eat. Silvia importanti. Mela, eat il-vokali i twila u t, fl-aħħar imbagħad isiru idejn, i qasira u d. Sew ġifieri hemm żewġ bidliet hemmhekk fit-tsokk. It-tieni vokali ta' hija komuni, it-tieni vokali mhux aċċentwata sewwa. M'għandix l-aċċent fuqha, din hija mifruxa sew fil-Malti, ġifieri jekk taħsbu ftit jekk għandek fenek, u hekk fenek, il-femminil ma jiġix feneka, le, ma jiġi fenka. Hija regola mifruxa sew fil-Malti li l-vokali mhux aċċentata ntajruha. L-vokali tinbidel kultant le bħal siq saqajn. U mbagħad daw l-istramberiji tal-aħħar li għalkemm jaħdmu bis-suffiss, allura għandek tip ta' konkatenazzjoni. Fil-verità għandek bidla interna tfakrek fil-forum. Fil-fatt li jkun qed jiġri hemmhekk huwa li l-ewwel parti tsokk irid jidħol forma, il-forma ta' ħbistejn. Sewwa jew hemm forum oħrajn bħalissa mhux qed jiġini eżempju ieħor jew bħal ta' dirajn sewwa jidħol taħt dik il-forma partikolari. Alright. Iva, u ħaġa oħra li tajjeb insemmu li
hemm xi forom tal-imtenni li għandhom iktar minn għamla waħda li huma varjanti normalment il-vokali tinbidel, ġifieri x-xoffa l-imtenni tagħha jista' jkun xoftejn jew xuftejn. Issa din qed insemmija għax ma nafx l-esperjenza tagħkom imma jiena ġieli ltqajt ma' nies ma' edukaturi jgħidulek le xuftejn tajba, xuftejn ħażina jew bil-maqlub xuftejn tajba, xuftejn ħażina, le hija ma nistgħux nagħmlu hekk. Dawn huma forom, dawn mhux qed nitkellmu fuq forom dialettali sewwa li xi ħadd qed jgħid xuffa flok xoffa, mhux qed nitkellmu fuq dak, qed nitkellmu li fil-Malti standard il-Maltin daqqa jgħidu xoftejn u drabi oħra jgħidu xuftejn. Jista' jkun l-istess kelliem jew l-istess kelliema jvarjaw fit-taħdid tagħhom. Ġifieri meta jkollna xi tip ta' varjazzjoni naturali fil-lingwa, irid ikollna l-komma daqsxejn wiesa'. Aħna fil-ħajja ħinkollu niċċelebraw il-varjazzjoni x'hekk id-diversità fil-kulur tal-ġilda, fit-twemmin, fl-orjentament sesswali u l-bqija, le, ġifieri anke fil-lingwa hemm il-varjazzjoni. Insomma, koxxa kuxtejn, irkoppar kubtejn, jew irkobtejn, u għandek difrejn u dufrejn, le? Difrejn u dufrejn. Darbet nitkellmu fuq dwifer hemm oħra, ġifieri l-kelma suba, saba, seba' u x'hekk, it-tlieta li huma tliet forom jintużaw u ma naħsibx nistgħu ngħidu li forma minnhom hija b'xi mod dialettali. Issa, meta semmejtilkom li hemm forum tal-imtenni mela mhux biss hija kategorija żgħira ħafna. Kategorija żgħira ħafna li ħafna minnhom huma partijiet tal-ġisem. Meta niġu għal kejl u lużin, bħal dak li semmejtilkom wiżintejn, ratlejn, eċetera, dawk iridu noqogħdu attenti minnhom ukoll għax dan huwa tip ta' kejl u x'hekk li m'għadux jintuża pratikament jew ħanpoġġi ħalli nkun minix inkun ġust meta ngħid m'għadhomx jintużaw, l-użu tagħhom naqas ħafna u x'hekk. Jiġifieri bil-kemm għadek tisma' ratal, għaseb wara kemm tisma' ratlejn. Ġifieri imbagħad hemm ċertu forom, ċertu kejl li jintuża minn xi bennejja, pereżempju jgħidulek ta' xkora huma xkora jużawha bħala tip ta' kejl sewwa xkertejn xaħx pereżempju. Però mbagħad il-mistoqsija tiegħi hija tifel tar-raba' sena tal-primarja għandu għalfejn ikun jaf għall-eżami xkora xkertejn? Dik il-mistoqsija li qed nagħmel jien hawnhekk. Forsi l-qudiem niddiskutuha. Issa, mela mhux biss il-kategorija dejjem tinxtorob, dejjem tonqos, imma biex taqgħad ħafna minnhom tal-partijiet tal-ġisem mhumiex imtenni, ġifieri għalkemm għandhom id-demb tal-imtenni għajnejn, idejn, widnejn u l-bqija, strettament mhumiex imtenni, imma fil-letteratura jsejħu pseudomtenni, ġifieri ta' parsi imtenni, għax fil-verità jintużaw bħala plural, sempliċement bħala plural, jiġifieri jien ngħid il-mostru kellu 5 idejn, jew miegħu trid toqgħod b'7 għajnejn pereżempju, le? U daw jindikawna li hawnhekk m'għandniex l-imtenni imma għandna forma tal-plural. Ħaġa oħra li tikkonfermanna li m'għandniex imtenni u ħanaqbes waħda slide li jmiss, u li ma nistax nużhom ma' kliem li jfisser tnejn sewwa bħal żewġ jew par. ċoe, jien l-imtenni vera u proprja ma nistax nużaħ ma' żewġ, taqblu miegħi ma nistax ngħid żewġ 200, żewġ jumejn, ma nistax, għax jumejn diġà tfisser tnejn u 200 diġà tfisser tnejn. Imma l-fatt li nista' ngħid żewġ idejn, para għajnejn, dik turini li dawn m'għadhomx imtenni vera u proprja, imma li saru plural. Minkejja li nerġa' ngħidha għandhom is-suffiss tal-imtenni. Però ħammur lura daqsxejn għal slide ta' qabel. Għandna ftit, vera ftit, li ġifieri nomi li jirreferu l-partijiet tal-ġisem li apparti il-forma tal-imtenni għandhom ukoll forma tal-plural. 7 subajn swaba, qed taraw dik saret għajn għax għandek lajn fit-tarf, le? Saret għajn biex niftehmu għax hemm lajn fit-tarf tat-zokk. Difer difrejn jew dufrejn, imma mbagħad għandek dwifer. Spalla spallejn li semmejna u spalel. Koxxa kuxtejn u koxox. Dawn jaħdmu daqsxejn differenti. Araw ftit. Mela aħna qed ngħidu l-imtenni vera u proprja, ġifieri fil-Malti l-imtenni vera u proprja u li għadu jintuża u pratikament dak tal-kategorija
tal-żmien, il-ħin u n-numri. Dak huwa, dawk il-ftit, vera ftit li huma tassew imtenni. Ġifieri qed ngħidu 200, 2000, satejn, jumejn, xarejn, ġimagħtejn, sentejn, waqfna. Sewa dawk il-ftit li huma tassew imtenni. Qed tifhmuni l-argument tliet nagħmel sewa skont dawn il-kriterji qed insemmu. Issa, meta jkollok forma bħal 7 li għandha kemm l-imtenni u kemm il-plural, araw x'jiġri. Żewġ għajnejn jew żewġ idejn nużawhom jew żewġ widnejn, imma żewġ subgħin naħseb taqblu miegħi sistema stramba u xekk. U hemmhekk nużaw żewġ tiswaba nduru l-plurali, ġifieri dawk li jkollhom il-plural imbagħad jaħdmu daqsxejn differenti. Terġgħu tgħid naħseb il-biċċa hija komplikata fil-każ ta' spalel u koxox. Nixil indiskutuha fl-aħħar, naħseb li għandhom tifsira daqsxejn differenti, ġifieri spalel u koxox. Naħseb normalment jintużaw għal affarijiet oħra jew il-partijiet tal-annimali pereżempju, jew fejna fina għal xi koxxa tal-bib, dawk ma tgħidilhomx kuxtejn u xekk tal-bib mbagħad tuża koxox. Issa, hemm fenomenu interessanti għaddej fil-imtenni li jirreferi għal partijiet tal-ġisem. Meta nemżu magħhom il-pronom. Mela, intom bħali u xekk ġieli smajtu forom bħal idejja l-leminija. Issa, hemmhekk dak li jkun jistenna idi l-leminija u xekk xija waħda. Imma meta nżidu l-pronom memus, kemm il-darba nisimgħu daw il-forom, idejja l-leminija, m'għandix dubju li nużawhom aħna u xekk x'għad jgħidlek qed tuġani spallejja. Mela jew qed juġawni spallejja tnejn li huma. Jew qed tuġani spalti u xekk tistenna, ma nużaw daw il-forum. Ksirt saqajja. Jekk x'għad jgħidilek hekk, tgħid il-aħwada miskin, spiċċa ma jistax jimxi le, ħalli għalli jekk tikser waħda, jista' jkun ma jistax timxi, ma da jfisser li kisirhom it-tnejn jew kiser waħda. Issa. Xi snin ilu kellna studenta li għamlet studju fuq il-partit tal-ġisem. Minix ħanajjikom ħafna numri ta' ma għażilt ftit eżempji biex nagħtikom idea ta' x'qed jiġri sewa. U għamlet intervisti ma' 120 ruħ. Nofshom nisa u nofshom irġiel, maħudin minn 3 gruppi ta' etajiet differenti. U bażikament biex intikom idea sewa tal-istudju, ġifieri di jurithom stampa bħal dik sewa, u ma jridu jgħidula dil-mara qed tagħmel il-lapes ma' għajna jew ma' għajnejha sewa, u skont x'jgħidula huma jiddeskrivu jtieħu nota jekk hux qed jużaw, ġifieri aħna strettament u x'hekk hemmhekk jekk għandha waħda tiġi għajna. Imma biex tara ftit jekk jgħidu x'għajnejha. U l-konklużjoni tagħha hija din: il-maġġoranza tal-partit tal-ġisem bil-pronom memus jintużaw l-aktar fl-imtenni, anke meta jirreferu l-organi wieħed, jiġifieri li sabet li hemm iktar nies jgħidu jinnaf daħlit li traba fajnejja milli fajni, jew qed issaffar li widnejja flok widinti sewa, sabet li hemm iktar minn dawn tip ta' forum. U hawnhekk tistgħu taraw wara għażilt uħud minn dak li sabet uħud mir-riżultati. Ġifieri għajn anke imbilli kienet waħda, kważi kulħadd tuża fl-imtenni 83%, ġifieri qalu għajnejha biex jirreferu għal waħda. Qalu difrejħ mhux difru, sewa qalu subajja mhux sebej, pereżempju. Jiena kultant nieqaf ftit u ngħid il-kelma seba' tant ma nużawhiex fis-singular li meta nagħmlu pronom memus saraw daqsxejn ippruvaw waħedkom f'qalbkom mela sebej, sebek, sebaw. Tagħha x'jiġi? Tagħha x'inhu? Il-forma kieku tiġi sebaħħa. Ma di sebaħħa hux, sebaħħa sebana. Subaħħa. Jew subaħħa, eżatt. Imma iktar ngħidlek milli bile.
kieku inti partikolari Joseph. Le, fis-sens, immur għallu mux għalleat, lek mux għax. Daw ma jibdu xej biex jħorġu lek bil-pronom bil-imtenni ta' ġifiri. Bit-teorija kollha li tkun taf. Mux hekk, dik li sabet. Mbagħad jibdew niżlin, jiġifieri hawnhekk 72 fin 72 huwa ħafna u hekk ukoll. Jgħidula idejja, sew biex jirreferu għal idi, jew mingbejja biex jirreferu għal mingbi. Imma mbagħad li hemm interessanti, pereżempju spalla u siq ishom nofs bin-nofs. Jiġifieri daqqa jgħidu t-tuġani siqi u daqqa jgħidu t-tuġani saqajja, pereżempju. U riżultat ieħor hawnhekk hu mexxi sewwa. Dan jingħatilkom li intervistat 3 gruppi ta' differenti. Iż-żgħażagħ sewwa bejn 18 u 25 sena. Dawk tan-nofs 35 u 50 u l-anzjani minn 60 sa 85. U tistgħu taraw li kultant l-anzjani pereżempju fil-każ ta' minkeb maqsumin minn nofs. Ġifieri terġgħu tgħid kien hemm iktar li jgħidulek mingbi, pereżempju ġejt mingbi, imma iktar ma tiġkien l-età sewwa, iktar għandek ċans li tiltaqa' ma' mingbejja flok mingbi għal wieħed. Anke għal spalla, spalla l-anzjani l-biċċa l-kbira jgħidulek spalti. Sewwa, meta ngħid il-biċċa l-kbira rridu noqgħdu attenti għax 40% mhumiex ftit tal-anzjani li xorta jgħidulek spallejja l-waħda. Insomma daw juruk li tifhem studji tista' tagħmel ħafna u metodoloġiji differenti, eċetera, ma daw jibdew jagħtuk idea li meta jkollna tfal li qed jiktbu fil-komponiment ksirt saqajja l-leminija, din ma ġabuhiex mix-xejn, din mhix xi ħaġa li tfal issa bdew ngħidlek jiżbaljawha, tfisser xi tfisser tiżbalja fil-lingwa. Ma ġifieri daw qed jisimgħu wkoll lill-ommijiethom u l-missirijiethom, in-nanniet tagħhom jużaw daw il-forom għax huma mifruxin ħafna kif urejtkom sewwa. Però nistgħu niddiskutu l-qudiem x'għandek tagħmel meta tiġi għall-kitba, ġifieri x'għandek tagħmel fil-kitba imbagħad għalkemm forsi tgħid weġġajt saqajja l-leminija, meta tiġi biex tikteb imbagħad x'għandek tagħmel. U jekk tippermettu li qabel ma ngħaddu l-plural osservazzjoni oħra, jiena l-ħin kollu għaddej nosserva l-lingwa ndejjaq lili nnifsi kultant. U nosserva li mhux jiena qedtilkom le qed tintuża idejja, jiġifieri l-imtenni qed jintuża singular, idejja l-leminija. Allura jekk qed jituża l-imtenni singular, għall-plural x'qed jintuża mbagħad. U mhux l-ewwel darba li smajt nies jgħidulek ħsiltidi, ġili smajnihom daw, le, ħsiltidi. Waħda kif tista' taħsel waħda? Le, ġifieri x'kun qed jiġri hemmhekk? Ikunu qed għandna inverżjoni, qed naqilbu. Ġifieri l-imtenni idejja qed tintuża singular. Kull ma jmur tintuża dejjem iktar singular. Is-singular idi jibda jintuża għall-plural. U sa ċertu punt di għandek analoġija, għax normalment fil-Malti l-qa tintuża singular, fjura, u l-qija l-plural, fjuri. Allura b'xi mod għandek dik l-analoġija għaddejja hemmhekk. Jiena għaddej niġbor sewwa nies jitkellmu b'mod spontanju, għandi frażijiet bħal jgħidulek għandi siqi friżati. Sewwa, daw smajthom mod spontanju minn nies il-Malti jafuh tajjeb sewwa. Dr. Spanjol, jiena waħda minn dawk li dawn ngħidhom jien ġifieri. Ovvjament illum li studjajt il-Malti naf x'inhi d-differenza, però kieku kelli nitkellem dak li qed tgħid int huwa minnu jinnaqa' fil-bracket tan-nofs biex niftehmu fejn kienet l-ogħla. Issa kif qed tgħid inti idi kieku kelli nitkellem hekk miegħek, probabbli għal tnejn ngħidlek idi. Però pereżempju meta tgħid li mingbi, jien naf daw kienu kollha xi ħaġa li kont ngħid ida u x'inhuma kemm huma strambi kieku ma studjajthomx, għaliex jiena idejja, spallejja, qed juġawni idejja għal waħda, qed tifhem? Ġifieri dak li qed tajtu, inti jiena nidħol fiha din. Li kont se nsaqsik forsi fl-istudju ma nafx hekk ħareġ. Hemm forsi xi lokalitajiet li forsi ma nafx ġifieri. L-istudju ma ffokax fuq, mistoqsija interessanti, l-istudju ma ffokax fuq lokalitajiet differenti, speċi li għamlet Chazel kienet nies li l-ewwel lingwa tagħhom hija l-Malti sewwa u għaqdet 120 ruħ
minn partijiet differenti ta' Malta. Imma ta' min wieħed jara ftit qed jiġri anki għax is-suspett tiegħi huwa li kelliema li jkollhom sfond dialettali jkunu ġejjin aktarx mill-irħula, aktarx li jżommu iktar il-forom tradizzjonali għax fid-dialetti s-soltu jkunu iktar id-dialetti għandhom tendenzi jkunu iktar konservattivi, jżommu elementi li fil-bqija tal-lingwa jkunu nbidlu. Defni, inti semmejt qed bewet waret li forma bħal mingbi, dik ngħid xini u hija stramba. Li qed jiġri tant mhumiex jintużaw dawn il-forom, ġifieri jien ngħid għalija naħseb min nies tampar ommi nismagħha mingbi. Eżatt, anke jiena, ġifieri iktar ma huma kbar, iktar nismagħhom, però tal-ġenerazzjoni tiegħek jew xi awċi jgħidilek ukoll ħafna iktar kif taqbad tajt, iktar parti semitika għalhekk saqsejtek jekk hemm xi post partikolari għax taf inti ċertu postijiet forsi jkunu iktar romanzi, jużaw il-klim iktar romanzi milli semitiċi. Allura forsi grammatikalment jużaw, ma nafx ta' li qed naħseb hekk. Nistgħu nippruvaw naraw ftit mirbut jista' jkun. Li kont se ngħid huwa tant ma nużawhomx imbagħad forom bħal mingbi li meta tiġi biex tikkonjugah imbagħad tagħmel il-paradimma kollha le mingbi, mingbek, mingbu imbagħad. Dik hija. Minkiba, mhux minkiba. Minkiba tiġi. Jiena xejja tal-hekk qed ngħidlek. Li kont se ngħidlek aħna ma nafx jien nara differenza anke mill-mod ta' kif tippreżenta s-sentenza. Pereżempju, jekk jiena ħanejdlek għandi mingbi juġani, mingba ħanejt, mbagħad ħanejt jekk x'għandek juġġet, ħanejt għandi juġani mingbejja. Ġifieri il-format tas-sentenza jaf jaffettwa l-mod ta' kif inti taqleb il-mod ta' kif qegħdin ngħidu ġifieri. Pereżempju aħna subajn jinqgħu minn jgħida għas-subajn l-10 li huma. Pereżempju jgħidu s-subajn kienu misbujn ħomor. Right? Apparti jużaw subajn flok dwiefer biex niftehmu. Ftemna, ġifieri avolja suppost is-subajn qed jirreferu għal tnejn. Ejva. So, ġifieri kategorija daqsxejn stramba, speċjalment meta jirreferi għal partijiet tal-ġisem. Mela, il-plural, nitkellmu daqsxejn fuq il-plural. Propjament il-plural jekk toqgħod tanalizza daqsxejn il-plural fil-Malti huwa daqsxejn kapriċċjuż. Għaliex? Għax nużawh ma' kliem bħal ħafna, ftit u s-sinonimi tagħhom li jekk ngħid qabda, ġifieri ħafna tfal, ftit tfal, u mbagħad is-sinonimi qabda tfal, xeba tfal, koċ tfal, jekk tfisser ħafna li koċ, eċetera. Imma mbagħad ma' numri ġifieri nużawhom ma' numri mit-2 sal-10 jew jekk ikollok l-imtenni mit-3 sal-10 u x'hekk. Ġifieri ma' kelma bħal jum nużawha, il-plural jiem nużawha minn 3 sa 10 u x'hekk 3 ijiem, 4 ijiem, 7 ijiem, 10 ijiem. Imbagħad nużaw is-singular 20 jum, 100 jum. Tifhmu x'qed ngħid, ġifieri hija sistema li kważi setet faċilment tgħaddi mingħajr il-plural, ġifieri biżżejjed insemmilkom li hemm lingwi bħat-Tork li jużalek is-singular dejjem, ġifieri aħna noddu sal-10 u x'hekk, is-sistema bid-deċimali kellhom sal-10, ma stawx jgħoddu iktar, ma kellhomx iktar swaba, mbagħad daru s-singular. Imma f'lingwi bħat-Tork jgħidulek żewġ ktieb. Sewwa 5 ktieb, ma jużawx in-numru żewġ u 5 naturalment. Imma biex intikom l-idea li għax inti la darba tajt żewġ, kważi in-nom laqas għandek kif tagħmlu fil-plural, bħal meta ngħidu 11 il-ktieb. Ktieb mhux fis-singular ħallejnieh. Alright, issa. Hija di ma tissemmix fil-grammatiċ normalment, nodda xi attenti għax il-plural jintuża minn numru 2 sal-10, mbagħad jgħidulek iktar minn 11 il fuq dejjem is-singular, mhix eżattament. Minn 11 il fuq dejjem fis-singular. Ħlief meta jkun hemm numru 2 minn 2 sa 10 ftar f'ċifra li taqbeż il-valur ta' 100, le? Jiġifieri jekk għandek 102, ma tgħidx 102 ktieb, 102 kodba mbagħad. 2005 residenti, ġifieri naturalment tibqa' l-istess sakemm għandek 10 ma li taqbeż l-10 mbagħad tiġi singolari. Ma dan huwa dettall żgħir li importanti nsemmu, ġifieri biex jekk iridu nkunu preċiżi.
U kif nafu l-plural li jinqasam fil-plural sħiħ u miksur, di kulħadd jibqa' jiftakara b'xi mod, u s-sħiħ nafu li jagħmel huwa li jżid suffiss ma' zokk, ommijiet, fil-miksur għandna xi tip ta' ristrutturar ta' zokk, jiġifieri barmi l-bramel tant jinbidel li meta jkollok barrani titgħallem il-Malti jgħidlek barmilu bramel dawk x'inhu huma dawk żewġ kelmiet differenti hemmhekk m'għandhomx jaqsmu xulxin għalhekk kemm qed tinbidel. Issa dawn huma s-suffissi li nużaw għall-plural sħiħ. Arloġġ, arloġġi, sewwa l-i, il-i jekk tott in-nomi fil-Malti ħassib li l-biċċa l-kbira tan-nomi fil-plural sħiħ jieħdu s-suffiss i. U mbagħad nafu l-plural ijiet li huwa tista' tgħid l-iktar wieħed qisu l-plural sar is-suffiss tal-plural default. Ġifieri jekk titgħamel plural ta' innaf ta' kelma bħal ħall, dik li semmejna fil-bidu, aktar xħaddur għal-ijiet, ħallijiet. Jekk titgħamel plural imqarfejna fina tal-kelma int u tagħmelha fil-plural, aktar x'tagħmel intijiet, pereżempju, tibqgħu sejrin hekk hux. Darba niftakkar kont rajt poeżija ma nista' nsiba b'xejn nerġa' kien fiha l-vers eniqet timmijiet. Eniqet il-plural ta' nqut ta' imma il-plural ta' imma, sewwa biex għamel plural ta' imma bats bl-Ingliż, bats ta' immijiet, insomma. U bagħad hemm il-varjant tiegħu ijat, mhux hekk bħal ħażinijat, naturalment hemm min jgħid ħażinijiet ukoll ta' ġifieri. Il-qa, xufier xufiera, li jintuża wkoll għall-femminil kif nafu. Issa l-in huwa partikolari x'jintuża normalment ma' nomi li referu għal bnedmin. Bħal qassisin, baħrin, il-kelma bnedmin innifisha. U ovvjament mal-partiċipji sewwa mal-partiċipji attivi bħal lebsin jew reqdin u l-partiċipji passivi sewwa bħal maħmuġin jew maħsulin, eċetera. Imbagħad għandek ijiet jew qatt, kif nafu huwa l-istess ħaġa, ikliet, xewqat, hawnhekk mill-ġdid normalment il-qatt tintuża man-nomi li ftar fit-sokk ikollhom il-q, il-ħ u l-għajn. Sewwa daw b'mod naturali jattiraw il-qa mhux hawnhekk biss imma b'nadi oħrajn tal-lingwa. Jiġifieri tuffiħat pereżempju, naturalment tista' tgħid tuffiħiet ukoll, imma hemm tendenza li l-kliem li jispiċċaw bil-ħ u bl-għajn jiġbdu l-qatt. U fl-aħħar għandek is u is li huwa allomorf tiegħu sewwa huwa varjant tiegħu. Għandek forom bħal film, xek dan huwa l-iktar wieħed riċenti li dħal fil-Malti, imma llum huwa plural, huwa suffiss tal-plural tagħna daqs l-oħrajn. Taf inti ġifieri t-tarbija xorti hija parti mill-familja daqs il-bużnannu le, huma billi ġiet l-aħħar ma jfissirx li mhix parti mhix ta' ġewwa. Il-varjant jintuża meta jkollok is-sibilanti ftar fit-sokk, ġifieri jkollok pereżempju kelma tispiċċa bis-s, u xek. Din hija regola tal-Ingliż pratikament li writnija fil-Malti, li sellifnija fil-Malti, ġifieri jkollok fejn fi nurse u xek, u tiġi nurses. Jew biż wkoll jinaf quizzes pereżempju, jew x wkoll bħalissa mhux qed jiġi nifhmuh eżempju li jispiċċa mill-Ingliż jispiċċa bix-x. Mhux qed jiġi eżempju ma jekk ikun hemm kelma spiċċa bix ħajkollok is. U ċ naturalment għandek ċ hemmhekk sewwa. U l-ġ magħha, ġifieri għandek daw il-ħsejjes sewwa il-sew iż, ix u jekk ikollok il-ġ f'każ li ma tantx ħajkollok fil-Malti ma jkollok dak, u l-ċ u l-ġ dawk jattiraw il-is. Mbagħad hemm xi ftit irregolari bħal ġuvni, il-plural tiegħu huwa ġuventur. Issa dak huwa plural stramp, dak ġej minn ġoventu li tfisser żożija, sewwa. Il-Maltin kelma li tispiċċa vokali aċċentata f'sillaba miftuħa ma jħobbuhiex għax mhix tipika tal-Malti, speċjalment fil-Malti ta' dari, u jippruvaw jalquha normalment bin-n jew bir-r. Jiġifieri jekk kollok blu u xek, in-nies ta' dari kienu jgħidulu blun, u għadna nużawha kultant xek blun, jippruvaw jalquha. Jew sufa nagħlquha bin-n tiġi sufan. U mbagħad hemm xi forom li aħna noqogħdu nitqu b'xi nies hux meta jużawhom jgħidulek il-barbecue. Dik il-ħaġa li jkunu qed jagħmlu ġifieri barbecue, ipoġġu l-aċċent fuq wara barbecue u jalquha barbecue biex tiġi taqbel ma' forom oħrajn
tal-lingwa. Ma ġifieri aħna dina minnija f'ħafna forom oħrajn illum nitqu b'dawn in-nies għax nafu l-Ingliż, imma aħna għamilniha bi kliem mill-Arbi, għamilniha bi kliem bħal xejn, sewwa żidna n hemmhekk, għamilniha fil-kelma dawl, sewwa żidna l, dawn u din, żidna n, eccetera, insomma, hemm ħafna eżempji. U dan huwa wieħed mill-ftit fejn żidna r. U surmast għandu l-plural surmastrijiet, sewa dik ir-r ġiet hemmhekk għax il-forma sija kienet surmastru u xekk. U r b'xi mod baqgħet bħala fdal fil-plural. Meta nitkellmu fuq it-sokk ukoll hawnhekk għandna ħabta ngħidu il-plural sħiħ jinvolvi iż-żieda ta' suffiss, mhux sempliċi daqshekk, huma vera ftit dawk in-nomi li fihom it-sokk jibqa' ntatt bħal ommijiet. Ħafna drabi li jiġri huwa li l-vokali tiqsar, issa jew tiqsar fit-taħdid biss, araw ftit. Sptar, sptarijiet, u xekk, hemmhekk qed tiqsar. Jew kellha tiqsar anke fil-kitba. Missier, missirijiet, u xekk. Bniedem, bnedmin. Pratikament meta għandek dawn is-suffissi bil-vokali twila, daw dejjem jqassru t-sokk. Ġifieri jekk it-sokk għandu vokali twila, assis, assisin, u xekk. Ma m'hemmx bidla fil-kitba, ma hemm bidla fit-sokk. Mbagħad dik li semmejna tat-tieni vokali mhux aċċentata li taqa' sewwa. Lapes mhux lapesijiet imma lapsijiet. Ukoll huma eżempji ta' bidliet li jseħħu fit-sokk. Issa, meta niġu għal plural miksur, jiena hawnhekk qed nassumi li ħafna familjari ma' din is-sistema ġifri li nagħmlu biex niddeskrivu l-plural miksur. Normalment hu li nużaw dawn is-simboli. Ġifieri wieħed ngħid tlieta jirreferu għal konsonanti tal-erq. Jekk għandna erba' għax ikollok erba' konsonanti u xekk kwadrilitteru. Jiġifieri għandna u dawn qegħdin ordnati bejn wieħed u ieħor bl-iktar skont kemm għandhom nomi jaqgħu taħthom. Jiġifieri l-aktar forma tal-plural miksur li tintuża hija dik sewwa ta' borom, firem, di tanti popolari, tant għandha nomi li għandna salt nomi mit-Taljan, sewwa bħal firem, pereżempju, imma anke mill-Ingliż, ċippa, ċipep, pereżempju, sewwa ġifieri ċippa kemm ilha li daħlet fil-Malti ċippa. Minkejja dan xorta daħlet f'dik il-forma. U hemm ħafna forom oħrajn, ġifieri il-klippa tax-xahar ħafna jgħidula klipep, sewwa klippa ġejja mill-Ingliż jew jingħaf blokka ġejja minn blokk u xorta tieħu il-forma blokkok, pereżempju. Mbagħad insomma dik il-forma il-verb bil-makron fuqha sewwa bil-qisu speċi ta' kappell fuqha dak huwa tindika vokali twila li normalment tkun ija jew a, ġrieden, bramel, eċċetera, dik hemm ħafna. Miġdid din il-forma tinkludi saħansitra forom mill-Ingliż bħal center sniter, sewwa sniter, jew minnu dilettant tal-baħar ikun jaf il-plural ta' ħarpun huwa ħrapen, sewwa ħrapen. Ġifieri anke kliem mill-Ingliż daħal dis-sistema. Insomma, mbagħad nibqgħu niżdin, ġifieri forom bħal ta' ktili jew trabi. Daw mbagħad iktar ma tinżel l-isfel inqas għandek forom fihom, sewwa ġifieri bħal bdiewa, raba u ħbula, hemmhekk provajt inniżżel eżempji fil-vokali tinbidel sewwa ġifieri għandek ie, a jew u. Mbagħad għandek dil-forma bħal ta' xmajjar u stejjer, di wkoll tinkludi ftit forom mhux ħażin imma hija daqsxejn limitata. Normalment din tippresupponi li s-singular ikun magħmul, ikun jispiċċa b'vokali twila, konsonanti u vokali. Kważi dejjem, ġifieri ta' barra xi forma bħal di jekk trid il-jie ta' tikasa. Ġifieri imqar jekk għandek forma twila bħal ċikkulata biex tieħu ċikkulajjet, ħalli tieħu ċikkulati wkoll, imma biex tieħu ċikkulajjet aktar xi jkollha dik il-binja. Vokali twila, konsonanti, vokali. Ingravata, sewwa qed neżaġerhom biex niftehmu ingravajjet. Imbagħad daw il-forom li jinkludu vera ftit eżempji bħal ta' klieb, kbar u qlub, il-isna waqsma, sewwa tinbidel vokali tal-bidu, u kodba morda. Hawnhekk jekk trid il-vokali tinbidel darba biss, hemm l-eżempju Mirja, fejn o issir i, ma normalment hija o l-vokali. Imbagħad hemm xi wħud li huma irregolari jew x'nabad ngħid qisu
kategoriji li kollhom waħdit ta' eżempji sewwa, kollhom vera ftit bħal elf, aġeb oġġiba, għaref orrif, għani, onja, jew għami, omja, daw kunu vera ftit. Normalment kollhom line kif qed taraw. Issa, din nota żgħira li qed insemmija għax kemm il-darba jkolli mistoqsijiet dwarha. Line tħarba daqsxejn il-modelli kif nafu, ġifieri jekk nieħdu l-plural ta' bitħabtiħi jew xitla xtili, eċetera, sala swali, naraw li meta jkollna line tiżdied vokali hemmhekk le għalqa elii. Issa, bil-Gris kif kienet tkun li kieku line bqajna nippronunzjawha, jiġifieri Nadin ma nafx milli ma naħanti, imma jekk taf għawċejn li il-isnuwa line jgħidulek ħalqa u ħafna ħliqi. Sewa faċli kemm tmur fejn jiena sal-arb, sax-xara, Sużani, sax-xewkija, saż-żebbuġ, imma manka postijiet differenti u oħrajn tismagħhom ħalqa ħliqi. Sew m'għandhomx problema bħal bitħabtiħi. Imma aħna li ma bqajniex il-isnuwa inżidu l-e. U kif tafu fl-antik le kienu jpoġġuha fuq barra hawnhekk hux għajn, mbagħad kienet deċiżjoni tidħol fuq ġewwa. Allura anke daw il-forum le bħal ta' il-forma ta' sjuf, jew ċnut, jew eccetera, bjut, eccetera, titħarbat kull meta għandek line. Ġifieri aħna konna nistennew għajn r u e, imma tidħol e. Eccetera biex intikom eżempju ieħor imqardi l-forma bħal ta' btajjel jew skejjel, xkejjer, eccetera, hemmhekk tiżdied il-qa. Sewwa, ġifieri, u di tiġri b'nadi oħra tal-lingwa, tajjeb li nżommuha f'moħħna. Mbagħad hemm xi wħud ta' xejn mqarqċin, sew mqarqċin għal raġunijiet differenti. Ġifieri daw b'xi mod kollha jaqgħu taħt il-kategorija ta' barmil bramel, sewwa ta' dik il-forma li semmejt, imma araw daqsxejn. Muntun aħna konna nistennew dik il-forma bil-Gris u xekk kien minnaten, però l-forma nużaw hija mtaten, u xekk nirrepetu nirreplikaw il-konsonanti tan-nofs. Anka fil-każ ta' baħnan u xekk jekk nimxu b'ħnn, konna nistennew bħanan, ma nafu li ma nużawx dik. Naturalment il-vokali ġili jinbidlu sewa, minn forsi jgħidlek bħaħen, per eżempju, ma dik hija karatteristika tal-Malti pjuttost mifruxa le. Hija interessanti, ġili jkollok kliem li jkollhom 3 konsonanti fl-erq bħal salib u xekk silb. Kif nafu anke meta noħorġu l-verb sallab, issallab, imma peress li daħlu f'dil forma li għandha 4 slots u xekk għandek 4 postijiet. Allura li jiġri huwa li nirdoppjaw il-konsonanti tan-nofs. Allura salib tiġi slaleb biex nimlew il-vojt ħalli tidħol fil-forma. Jew ġieli minflok ma nirrepetu, ġifieri fil-każ ta' żwiemel, ma minix żmiemel, ma ripetejniex, imma li għamilna ndaħlu jew il-w jew il-j, is-semi vokali u xekk mela żwiemel u xitan mhuwiex xtaten imma xjaten, le? Nżidu l-w jew l-j, daw hemm ħafna bħalhom. Ija, u ma nafx tapprezzawx li pereżempju mqar forma bħal skrapan għalkemm tidħol hawnhekk mhijiex eżatt bħalhom għax is-k, jiġifieri aħna jekk inħarsu lejn bramel, le li qed hemmhekk. Nafu li bramel għandha 4 konsonanti, br fil-bidu u mbagħad ml wara. Issa hekk għandna 5. Skr, pn. Mela li jiġri hemmhekk li s-k qishom qed iġġibu ruħu bħala anqud konsonantali bħala fl-imkien qegħdin jitrassu biex jokkupaw slot wieħed. Sewwa, is-sik. L-istess jiġri f'kelma bħal fl-ixkun jew praspura, ma minflok fin-nofs, jiġri aħna fin-nofs jekk inħarsu lejn bramel, naraw li għandna konsonanti waħda, ma li jiġri hawnhekk huwa li fin-nofs ix-k u s-p jokkupaw slot wieħed. Sewwa. Dawn kienu qishom mod kif in-nies ta' qabilna meta bdew jiltaqgħu ma' kliem mill-Isqalli u mit-Taljan li kellhom iktar konsonanti minn 4, b'xi mod illapazzaw b'dan il-mod u xorta daħluhom xorta rnexxilhom jinfilzawhom f'dawn il-forom tant riġidi tal-Arbi. Mbagħad hawnhekk għandna meravilja ġifieri li jiġri il-forma bdiet bit-3 u xekk villa vilel. Imma mbagħad bdejna ndaħlu kliem biktar
itri jew sansitra biktar sillabi bla problema ta' xejn. Niksru, għax għandna plural miksur qed nitkellmu hawnhekk, le inkissru jew niksru l-biċċa ta' wara, stilla stilel, il-biċċa ta' quddiem ma jimpurtax li għandha żewġ konsonanti jew li għandha żewġ sillabi jew jista' jkollok iktar affarijiet. Ġifieri jiena ltqajt ma' forum bħal gwardarobba, gwardarobob. Aktar ħafna jisejdu gwardarobbi. Imma ġifieri meta għandek forma bħal gwardarobob, inti bażikament li tagħmel wara l-biċċa tħalli għandatta, imma qed tikser it-tieni biċċa. Li hija meravilja, insomma, nifraħ biex xejn jiena. Anke daw il-forma, ġifieri skejjel, sewa normalment daw ikollok fil-bidu għandek dik il-forma, dik il-forma bi tliet konsonanti bħal sikl. Imma nistgħu ndaħlu fiha daw il-forma minn gravajjed, ċikkulajjed, luminajjed. Orajt, nużaw ingravati wkoll, nużaw ċikkulati wkoll, nużaw luminati, imma għandek dil-forma. U jiena kultant għandi impressjoni, ma forsi nikkonfermaw għal qudiem niddiskutuha. Għandi l-impressjoni li meta dak li jkun jużalek luminajjed jew ċikkulajjed, ikun qed juża kważi qisu konnotazzjoni negattiva jew ta' kwantità kbira, ħafna kbar minn luminati qisu ġifieri x'għad jgħidlek żewġ tipi ta' luminati, pereżempju, imma mbagħad jgħidlek toqgħodx tixrob ħafna luminajjed u dawk il-luminajjed kollha ma nafx, impressjoni li għandi jista' jkun lej, jista' jkun sejjer se żball. Issa, dan ukoll, din kemm il-darba jkun hawn mistoqsijiet fuqha. Allura plurali bħal nirien u ħitan fejn jidħlu, mela. U jiena ġieli ltqajt ukoll ma' karti tal-eżami li l-itfal iż-żgħar jgħidulhom. Għati eżempju ta' plural sħiħ jew miksur, pereżempju, u l-uniku eżempju li jkun hemm ikun nirien jew ħitan. Issa. Jiena kieku dik ma nagħmilix. Għaliex għax jekk taqbad il-grammatiċ tal-Malti ħassib nofshom jgħidulek li huwa plural sħiħ u nofshom jgħidulek li huwa plural miksur. Jekk l-esperti ma jaqblux bejniethom, jiena ma nitfax dik id-diffikultà f'ħoġor it-tfal. Hemm tant plurali, hemm tant forom li nista' nagħmel għalfejn għandi naqbad ma' dawn. Mela, kemm ngħid nota żgħira fuqhom, ġifieri dawn ma' daqqatajn jidhru qishom plurali sħaħ. U ma nagħtix tort lil min jitrattom bħala plurali sħaħ. Nista' nifhmu l-argument għaliex għax inti għandek wit iżidlu s-suffiss fuq wara wit widin. Ijan, le? Però storikament huwa plural miksur, tgħidli simbilli, imbilli fl-Arbi huwa plural miksur. Li nista' ngħidlek huwa jiena bdejt ngħidilkom kif it-zokk jinbidel, le? Pereżempju t-zokk jinbidel billi l-vokali tiqsar jew billi ntajru l-vokali mhux aċċentata. M'hemm l-ebda każ fil-Malti li jkollok żieda sħiħa, żieda konkatenattiva, każ ta' konkatenazzjoni. Li fiha inġarbu dat tip ta' bidliet vokali, ġifieri nar, nirien, il-qasir i, ar erin, atu otjien, hemmhekk tinbidel terġa' l-forma tiżid il-jien. Il-forma sabi, hemmhekk sabi niżilha bħala forma storika, sewa llum kemm niċċara ħaġa ġdi wkoll mistoqsija li tasal kemm darba. Is-singular ta' subien huwa tifel, okej? Sabi hija forma storika li fil-Malti baqgħet għal tomboy u xekk għalkemm il ħafna ma nismaħħa ma nafx għaliex tintuża. Sewa il-qasir u. Apparti li mbagħad għandek daw il-forom biktar minn is-s hemmhekk qed tokkupa l-post ta' konsonanti waħda u kif konna nitkellmu dwarhom ftit ilu. Nerġa' ngħid, la darba mela jien nista' nifhem iż-żewġ argumenti sewwa li qisu plural sħiħ, però għandu karatteristiċi tal-plural miksur, sewwa dawn il-bidliet vokaliċi mhumiex tipiċi tal-plural sħiħ. Allura f'dan il-każ kieku jiena noqgħod lura. Nżomm lura milli nagħtihom l-itfal għall-karti tal-eżami pereżempju. Meta niġu għall-plural nafu li hemm ħafna varjanti. Mhux qed nitkellem varjanti fid-dialetti, qed nitkellem varjanti fil-Malti standard. Jiġifieri pereżempju fil-pandemija rajna li hemm varjazzjoni bejn il-plural ta' każ hemm min jgħidu każi u min jgħidu każijiet u hekk. Switch, switches, switchijiet. Jien għandi l-impressjoni li ħafna nomi li daħlu mill-Ingliż li kellhom is-suffiss ijiet jew li ħafna kienu jużawhom bis-suffiss ijiet issa qed jintużaw bis-s, pereżempju mag. Għandi l-impressjoni li apparti maggijiet issa ħafna jużaw mags, pereżempju. U insomma ħafna forom bħal dan.
Ġieli l-varjazzjoni tkun bej plural si u plural miksur, kaxxi, kaxex, tazzi, tazzez, tapiti, twapet. Nafhem hemm ħafna minn daw bandiri, binadar, eċċetera. U għandek xi ftit fejn il-varjazzjoni bej plural miksur ieħor, foqra fqar, iġmla ġmula, not fandaf. Imbagħad hemm xi wħud li huma jiena hemmhekk tinsejħilhom dialettali, ġifieri mhumiex ta' kulħadd bħal torti torot, jiena naħseb Nadin tuża torot u x'hekk. Ġifieri torot hija marbuta m'għawdex pratikament l-awċin kollha jgħidulek torot, però Malta tinstab ukoll xi kultant. Biex ikkopri naqra miegħek, ma naf, aħna nagħmlu xi kultant ngħid għalija nagħmel distinzjoni meta nkun qed nuża li jetem anki għas-sem għal-fatt li għandek semmejt fis-slide ta' qabel. Pereżempju, jiena ngħid ġibt 5 maggijiet, ma mbagħad ngħid ġol-kabord kien hemm ħafna magż. Maggijiet bħala nom madut, plural madut, u magż bħala plural infinittiv biex nitkellem. L-istess bħal fil-każ ta' flats. Pereżempju, mort rajt 5 flettijiet, imma qed jinbnew ħafna flats biex niftehmu. Imbagħad id-differenza. Min ukoll dal-forum li qed tgħid torti u torot juża dal-mod l-istess. Kien hemm ħafna torot, pereżempju, mbagħad xtrajt 5 torti. Min jużhom għat-tnejn li huma. U xtaqt ngħidlek ukoll talatu, kellek waħda talatu. Jekk tgħidha għatien jew qotien dik tajba bħala plural għax tiktib ta' għatien. Tal-borma biex niftehmu. Ta' certified, skużani. Suppost bil-ok tibta, otjen, ġviri jek tibta ħazin. Jinġi li kont niġi fid-dubju, jikbu għatien, għajn għate, I-N-E. Jew? Għatien? Tal-borma biex niftehmu, l-għatien tal-borma. ħanajdek, jina ma nafix, ma nafx kollox. Jina etien smajta, etien. U għal-kpipel tal-għajnejn, kienet jużawa. Ija, x'dak hemm min jgħidlu latu flok il-kappell jgħidlu latu tal-għajn. Etien, smajt. Bil-jema etjen, u xek jew le. Le, minna Grazzi, ma nafx bihom. Il-forma dialettali li qed ngħidlek fejna għatien u għatien jista' jkun ukoll ġifieri qed ngħidlek kif qed ngħidlek hekk. Iva, jista' jkun. Naħseb anke Joseph qed jgħid xi ħadd li għandu sfond ta' dialett li juża etien tal-għajnejn. Jista' jkun, però ma niftakarx min kien qala, però naf li smajta. Interessanti. Imbagħad dawn il-forom tal-ien bil-ien sewa bħal tiġin, pereżempju, normalment huma marbutin iktar ma' naħa isfel ta' Malta. Kokijiet u kokien, normalment iktar ma tinżel isfel. Anke l-plural kxix fl-koxox naħseb huwa marbut b'mod partikolari ma' marsa xlokku żejtun. Priter issiba mferxa firħula differenti, uħud fiċ-ċentru ta' Malta, oħrajn in-naħa tan-Nadur. Naħseb il-barra minn Nadur ma tantx iltaqa' miegħu għawdex. Anka kwiter jintuża naħda bil-kirkara għal kutri. Sewa kultant ikollok daw il-plurali dialettali. Ħafna uċini jgħidulek mirji flok mirja. Jgħidulek kantuni flok knaten jew knatan. Insomma, dawn huma varjanti li soltu nqisuhom mhux standard ħanajtek. Noqgħdu attenti li plural differenti mhux bil-fors ikun każ ta' varjazzjoni, ġifieri ikun plural differenti għax hemm tifsira differenti, ġifieri każ ta' omonimija, ġifieri dritt meta nitkellmu fuq il-jett u xekk, dak jiġi drittijiet. Imma dritt wieqaf, le, dak jiġi dritti mbagħad, mhix qegħdin dritti s-soldati pereżempju. Fejna fihom mbagħad eżempji bħal bank u bank, le bankijiet u banek. Interessanti, ma kontx konxju tagħha darba kelli student għamlet studju fuq il-kelma fera u kien ħareġ minna li meta tirreferi għal tas-siġar il-plural ikun frijej. Imma meta sabita użata għal xi fera ta' bank, pereżempju, hemmhekk sabita l-plural ferat. U naħseb meta rajta qudiemi għattija, għatt-intwittiva, ġifieri ekku. Kultant ikonna bidliet li mhumiex sempliċement
min jgħid każi u min jgħid każijiet it-tnejn jirreferu l-istess ħaġa, ma plural differenti marbut ma' sens, ma' tifsira differenti. U fuq il-plural ħaraġa li xtaqt ngħid hi din li għandna modi oħrajn kif insawru l-plural fil-Malti, kif niffurmaw, ġifieri hemm il-famuż plural tal-plural, meta nagħmlu elf, eluf, u mbagħad jgħidu li dak għandu ħafna elufi jew elufijiet. Ġieli nagħmlu dik is-supplezzjoni, ġifieri li l-plural ikun ġej minn erq differenti. Mara nisa, tifel subien, tifla bniet. Rari ma għandna wkoll is-sottrazzjoni meta naqsu xi ħaġa. Ludi imma ħafna lud. Ir-ridondanza, ġifieri kultant ikollok jisu forma żejda u hekk, flett, fletzijiet, ġifieri b'xi mod flets diġà hija fil-plural, flettijiet jew ukoll fil-plural, imma kultant nużhom it-tnejn li huma. Ġieli jkollok bidla fil-konsonant kif nafu xek kritiku kritiċi, u ma ninsewhomx għandna każi fejn ma jinbidel xejn. Ma tantx għandna minnhom fil-Malti ma hemmhekk qegħdin ukoll bħal martri, il-kelma vokali u xek, importanti ngħidu niftakru ma ssirx vokala waħda, u xek, vokali waħda, ħafna vokali, konsonanti waħda, ħafna konsonanti. Issa, Joseph, igwidani daqsxejn inti. Ma nafx għax jiena naħseb bist il-redden iktar minn sija. Mhux qed nisimek, Joseph. Mhux qed nisimek. Joseph, jien mhux qed nistema' jew. Le jien nsejt nagħmel mute. Kont se ngħidlek illi l-aħjar forsi l-espożizzjoni waqfuha għalissa u narawhom xi mistoqsijiet. U mbagħad forsi nsibu data oħra u nagħmlu sessjoni oħra fuq il-kollettiv li għandu tkun interessanti wkoll. Skużawni domt iktar milli kelli ndum. Nafx Teresa, forsi tara ftit x'mistoqsijiet hemm. Mistoqsijiet li hawn s'issa mhix mistoqsija ma Simone Ngwana tqaltilna l-ikxir xi li tintuża wkoll imsida. Interessanti. U fil-bidu dan il-attart mistoqsija madwar il-kollettiv. Il-nomi maski l-kollettiv qed jintuża bħala plural xi wassal għal dan il-fenomenu. Dik il-mistoqsija naħseb ħaħir inwiġbuha taħdita li nagħmlu fil-kollettiv u xi. Kollu jrażżan il-kurzità darb'oħra. Cliffhanger. Marjella, tistaqsi ħalli fidi u ħalli fidejja tnejn tajbin. Interessanti di, interessanti. Ħalli fidi, ħalli fidejja. Xtejdu intom kiku? Dik il-biċċa xogħol? Jintużaw naħseb. Jintużaw naħseb. Interessanti. Il-mistoqsija naħseb kienet jekk mhux it-tnejn aċċettati. Jirek naħseb ta' ġifieri hawnhekk. Ħalli fidi. Ħalli fidejja. Forsi espressjoni tiġi? Ekki żgur. Hija espressjoni. X'ħadd saqsa fuq fridges kif tinkiteb, mela fridge tinkiteb doppja ġi u xejn, FRIDG. Però mbagħad il-plural il-ġ taqa' u xejn, ġifieri jekk nista' nikteb fiċċett. Ġi minnhom taqa', ġifieri fridge imma mbagħad fridges. Switch imma mbagħad switches. Sewa, waħda minnhom tittaqa'. Għaxin kella tiġi fridges. Switches, imma aħna mhux hekk ngħidu le. Ġifieri jinbidel hemmhekk it-sokk. Għandu mistoqsija George. Kolla sew, George. Mela, rajt kolla sew. L-għonet, grazzi u proset ta' din il-daħtita li kellna. Żewġ mistoqsijiet vera żgħar. L-ewwel mistoqsija bniet hija il-plural ta' bint jew mhumiex relatati? Hija ġej mill-istess serq, sewwa l-istess serq,
jiġu l-istess ta' iben, sewa bin, bint, mbagħad it marbuta fil-femminil, u aħna ġifieri tifla diġà nużaw fis-sens ta' bint u xekk, ġifieri tgħid it-tifla l-kbira pereżempju jew hekk. Jew flok tgħid bintu tgħid it-tifla tiegħu jew it-tifla biss. U nużaw ġifieri l-plural ta' tifla nużaw bint. Ġifieri bniet huwa l-plural ta' bint. U li xaqt nisaqsik ukoll. Le, fis-sens għax is-sens jiżhom bidel naqra bniet mhux bil-forsi fissru daughters, le? Le. Ifissru. Meta niġu, iva, da interessanti tal-li tosservinti, ma meta niġu għal dal-klim indu xaqsam mal-parentela, mal-familja, kemm il-darba s-sens jinbidel, kemm il-darba s-sens jitċaqla hemmhekk, jiġifieri anki sempliċement mara u raġel, jiġifieri jfissru man u woman ma jfissru wkoll husband u wife, pereżempju. Hija normalissima li hawnhekk ikollok dak it-tip ta' ċaqli fit-tifsir. U nix isassi, iktar fuq pronunzja di ma xinserta ta' plural. Il-plural miksur ta' sem, isħma. Il-lakka tinħass f'dik iċ-ċirkostanza fl-aħbarijiet finanzjarji ħafna drabi nisimgħu għad inħass. Ija, ara, bażikament sa ftit ta' snin ilu l-lakka kienet tinħass sewa, ġifieri jekk tmur titkellem ħafna drabi ma' xi anzjani u jgħidulek id-deħeb, jgħidulek qed jiġani daħri sewa. Tisma'hom ġifieri jiena naf min anki meta għandek il-pronomen mus iħossa ġifieri jgħidlek namilhom sewa. Ġifieri kienet ħ li għadha titlissen li għadek tismagħha f'xi komunitajiet partikolari, insomma, ħna jtek aktarx marbutin mar-raħal. Issa, li ġara huwa li l-akka tilfet il-ħoss tagħha fil-biċċa l-kbira tal-kliem, però mbagħad jibqa' xi fdalijiet. Pereżempju l-kelma ena, sewa fil-kelma ena hija sikta, imma mbagħad ħini li hija l-aġġettiv tagħha hemmhekk titlissen. Mhux hekk. Ma nikbux bil-ħem, ma naqtawix rasa xiller huwa akkanuje, imma hemmhekk titlissen. U l-istess għandek dan il-plural, għandek din il-forma partikolari, sem, ma titlissinx, imma mbagħad fil-plural titlissen, baqgħet hemmhekk isħma. Idu isħma ġifieri. Iva, għandek ukoll xi forom, pereżempju TMS, aħna ngħidu TMS, le TMS mhux blajn qed ngħid, ġifieri TMS twetteġ. Ħafna iħossu għal f'xi forum partikolari jgħidulek ħmista mal-qmis pereżempju. Għandek anka taqbila partikolari logħba bil-kliem li it-tnejn tnejtu, tlieta tlittu, erba' arbattu, il-ħamis ħmistu, ġifieri ħmistu għax qed tilab bil-fatt li ħamis u ħmist għandhom il-ħemes bħala ħsejjes, ġifieri. Fil-Malti standard kieku tintilef għax tiġi l-ħamis ħmistu, jgħidlek. Okay. Grazzi, proset. Nadina tistaqsijek bħanan għandix nodduha tajba? Bħanan naħseb għal plural ta' baħnan? Dik tiġi fuq tip ta' iperkorrezzjoni jidhirli, ġifieri qed tipprova tirranġa xi ħaġa, ġifieri issa qed tipprova tagħmilha kif suppost. Ġifieri għandek siġra li kibret imxengla u tipprova tidritta, imma jekk il-forma li nużaw hija bħaħan u xek bħaħan tkun baħnan li tuża forma oħra. Sakemm ġifieri għax il-baħnan aktar xi huwa jiena. Kulħadd jekk jgħid bħaħan jew min jgħidha. fil-kitbit tagħhom fil-komponimenti speċjalment jikbulek bħaħan pereżempju. Imbagħad jgħidulek aħna mhux qed ngħidu to pont, tgħidilhom kif tgħaddilhom tajba, tgħaddilhom ħażina, tgħidilhom lex il-grammatika ngħiduha bħaħan mhux fimt għalhekk qed ngħidlek. Ngħaddilhom fimt jekk ix ħanaddilhom tajba jew le, għax aħna qegħdina bħaħna u int qed tajba ġejt issa bħaħna. Mhux hekk fakkar naqra kif tinkitab beżgħa. Sekonda, għalli narrek kif fehmni ġifieri il-plural ta' baħnan u hekk. Aħna kieku nistennew li jkun bħanan, imma il-forma hija bħaħan. Sewa biex nkun fehmt ġifieri il-forma hija bħaħan.
U naħseb li Jekk Issa ma nafx l-istudenti jibbuha beħi għane biex niftehmu. Jgħidu li kaxa ħanek ngħiduha. X'ħat għamil tgħidilhom jgħidulek hekk jgħiduha, jgħidulek hekk jgħiduha, intom Iva. għandek hekk tgħiduha, hekk tgħiduha. Aħna bħana ngħidu, aħna bħana. Għalhekk qed ngħidlek. Għalhekk qed tara. Nawġifu. Buna ngħidu biex nżawġifu. Għalhekk qed ngħidlek. Grazzi ħafna Nadine, nara. Jekk Dejjem irridu. dilemma tagħmel taċċettaħilhom jew le. Fimt? Mela ara, din hija interessanti ħafna. Ma grazzi ħafna tal-li għallimtni waħda importanti, għax ma kontx naf biha. Issa, meta jkollok daw tip ta' differenzi, jien immaġinanti tal-lem tfal awċin, tajjeb qed ngħid Nadine. Sew, issa, jew tfal li jitkellmu xi dialett, x'jista' jkun tal-lem tfal Malta li jitkellmu dialett. X'se tagħmel hemmhekk? Pereżempju, ħantik wieħed għar minn dan, jekk għandek joħroġlok id-demm minn imnieħrek. Issa, il-Maltin kieku jgħidulek tinfaraġ, le? Tinfaraġ. Ġifieri nikdbu hekk tinfaraġ. Imma intom l-awċin tużaw il-forma l-antika kif kienet, u xekler kien föġer, għax föġer fil-Malti għanna bħala ifisser għandu xeqsam mal-wens, u xek il-wens u l-faraġ, föġer, farraġ, il-ġad. Aħna li bnijom minna metati zina jdulu. Imma kif għettilkom, id-dialetti għandhom tendenza li jżommu iktar ikunu iktar konservativi. Issa, u l-awċin jgħidulek infaġar, u jekk xaħat jinnaf, għandek imbagħad il-verb faġar u xek, faġarni bid-daqqa li tani, imma l-Maltin meta ngħidlek jgħidu li x'inti tgħid faraġni bid-daqqa li tani. U intom tgħidu nofġrok u aħna ngħidu noforġok. Sewwa, allura x'se tagħmel hemmhekk? Jiena naħseb li għandna ġifieri bl-ebda mod ma niċċensuraw din il-forma iktar u iktar għax hija l-forma l-oriġinali kif kienet. Però naħseb importanti li l-tfal inġibhom konxi li meta ħajkunu f'kuntest il-barra mit-ċirku tagħhom, mit-ċirku ta' ħbieb awċin, u fejna fina ħajitkellmu ma' Maltin jew ħajjiktbu f'gazzetta jew fejna fina ħajjiktbu xi ħaġa li tinqara minn iktar minn nies. Jista' jkun li minn ħajjara nofġrok ħajlek ħojja għandek żball. Għaxek, issa, allura naħseb importanti li nġibhom konxi li dik il-forma hija marbuta ma' għawdex, ħanajtek. Ma nistax ngħidlek li ħażin, assolutament Nadine. All right, tajjeb. Jiena nispjegala għandux ħafna kliem, pereżempju jinnaf aħna ngħidu jiena rext quddiem in-nies, ġifieri waqqajta ċaj. Jgħidu li dik ma nistax niktibha fil-kitba, jgħidulhom dik aħna ngħiduha ma fil-kitba standard ma tinftihemx l-istess mod. All right, ġifieri għandna ħafna kliem li minn għawdex għal-Malta għandu anke tifsir differenti. ċertu u anke ċertu kliem għadu għattenti x'tikbax bil-Malti jista' jifhem anke ħażejn x'tikbu bl-awċi għal-Malti. Ngħidilhom l-affarijiet ġifieri anke waqt il-lezzjoni għax l-istudenti ħafna minnhom li jaħsbu jikdbu. Naħseb Nadine toġobna ħafna l-attitudni tiegħek li mhux tipprova tiċċensura tgħidilhom dik tajba dik ħażina, ma li flimkien nitalmu li m'hemmx Malti wieħed, hemm il-Malti ta' Malta, l-Malti ta' Għawdex u l-Malti ta' Għawdex jerġa' jinqasam f'tipi differenti u xejn il-Malti ta' Malta jerġa' jinqasam, huma kollha tipi differenti għamli differenti ta' lingwa mużajk insomma mhux ħafna kull. U nistaqsik ngħidlek ukoll dik ta' mirjiex, inti kellek mera mirjiet, hawn min jgħid ukoll mirjiet. Mirjiet, iva. Man-numri l-istess, kif konna dinnej. Jew inkella wkoll min jgħidlek għaw diversi tipi ta' mirjiet, tondi, kwadri, ġifieri bħala forom differenti ukoll. Iva. Grazzi Nadine. Grazzi intom. Għaw persona oħra qed tgħidilna 10 ngħidu 20 u mbagħad tal-20 ngħidu 20. Iva, ġifieri forma 20 hija l-plural ta' 20. U 10 huwa l-plural ta' 10. Ġifieri 20 tfisser kwantitajiet kbar. 10 kellha plural ieħor ukoll xhur. Iktar minn plural dik hija forma ta' frazzjoni li intilfet. Forsi jekk ikonna okkażjoni nitkellmu anke fuq il-frazzjonijiet u affarijiet oħrajn marbutin man-numri. Ma nafx hekk hawnx mistoqsijiet oħrajn.
Simon rajt li kommentat fuq il-xeda li tlissina xeħda inti ġifieri. Interessanti. Ekku, Iva. Realizzajt li ħatta mill-papà fil-fatħuti ma jgħidux hekk għax jiena ċekkjajt ma' ħuti u ħuti ma jgħidux meta staqsejt il-missieri jgħidha, fil-fatt realizzajt li qed ngħidha warajh. U l-unika kelma li nħoss lakka fiha. Tgħidilna ftit ħalli nisimgħu. Xeħda. Grazzi Simon. Xejn. Ma nafx kawx iktar mistoqsijiet. Ma nafx forsi x'inhi l-idea tagħkom dwar l-eżempju tal-imtenni jew anke ta' affarijiet oħra ġieli ta' diminuttiv pereżempju jkunu jew forum oħrajn. Pereżempju darba niftakar kien hemm l-eżerċizzju tal-buhom id-diminuttiv ta' għajn. Mort infittex fid-dizzjonarji u hemm forma ewejna li għati għade soldans. Imma ġifieri hemm għalfejn innoqdu nfittxu dawn il-forum li l-aħħar li ntużaw 250 sen ilu biex nagħllmu l-Malti u x'daqs kemm għandna tant forum sbieħ. Ma nafx taħsbu intom, nixtieq nisma' għax forsi hemm xi raġunijiet partikolari għaliex jingħataw daw il-forum. L-aħħar darba kont qed nagħmel xi simha silta grammatikali tal-ċess tal-low level u notajthom it-tfal kellhom waħda l-plural ta' ilma. U wkoll rawa stramba għax ngħidu pereżempju aħna għamlet ħafna għamlet ix-xita u niżel ħafna ilma. Speċi mbagħad kien hemm u anke saqsewhom plural ta' baħar. Kien hemm wieħed kitib li oċean għaliex jiena għalija ikun hemm baħar ħafna jiġi oċean, jiġifieri jkun hemm ħafna saqsuhom ħafna mistoqsijiet li ma jkunux prattiċi xi kultant jgħidu li ma minn tant din staqsew ma staqsew nas iġġużiġġijiet għaliex ta' ilma, pereżempju. Iva, meta nitkellmu fuq il-kollettiv nitkellmu daqsxejn fuq kliem bħal dan bħal ilma, imbit, ħall ukoll li huma daqsxejn partikolari, mhumiex kollettivi, ma jaħdmu daqsxejn mod partikolari. Ifhem, ibħra huwa plural ġieli nużaw u xek, ġifieri bl-Ingliż ġieli nkun ngħidu 7 Seas u xek. Però forsi tajjeb inżommaw f'moħħna u ġifieri kemm il-darba jkollok bżonn titkellem fuq l-ibħra. Ekku. Ġifieri għal etajiet partikolari, ġifieri ma nistgħux nagħtu fejna fin. Jekk trid iżomm eżatt l-istess forma fejna fin tagħti ilsna, oqsma. Ekku, lex, mbagħad x'in tibda semmilhom, mbagħad jaslu għaliha, ma jkunux hekk jgħidulek din tagħna eżempju biex tagħna waħda ovvja. Tajjeb li jkun jaf kelma jibħrawx hekk, importanti li jkun jafha. Però hemm għalfejn teżaminhom eżatt fuq ibħra, ma nafx. Jien qedtilkom dan mhux il-qasam tiegħi, jiġifieri ma kultant nibda nistaqsi mistoqsijiet meta nara xi eżamijiet jew xi mistoqsijiet partikolari. Lloyd qed isemmi li fil-kotba bħalissa insibu eżempji għad-diminuttiv ta' wejda li l-istudenti wkoll jgħidu li qatt ma semgħuhom. Iva, Lloyd kiteb eat wejda u siqas wejqa. Ġieli rajthom jien anke ġieli rajthom f'xi noti. Ma nafx jiena ġifieri tant hemm nomi fid-diminuttiv hux. U d-diminuttiv importanti li t-tfal ma narmhomx biss daw il-forum ġbejna tfajjel xwejħa, ma narmhom id-diminuttivi l-oħrajn ukoll. Huma l-parti l-oħra tal-Malti, pasta żgħira pastina, ċikkulata żgħira ċikkulatina, tromba żgħira trumbetta. Sewwa dawn huma parti mill-Malti u aktar xi jridu niżviluppaw diminuttiv illum. Dawk ħanużaw, le? Ġifieri Facebook hemm xi ħadd ibih il-cupcakes kejkina
semmija, ġifiri ma mhix kwejka, għax laqas tarafa, ma kejkina tiggusta tifhimha u barra bid-daq, ġifiri importanti li nsemmuhom il-parti l-oħra le tal-Malti. Ġifiri hemm il-miksur, tifel tfajjel, xieħ xwejja, ħed tikser il-forma, ma bat hemm sħiħ, mhux pastina, plattina, eccetera. Insomma, ħafna forom. Importanti li mhux għall-plural biss nitkellmu fuq is-sieħ il-miksur, imma naħsbu fiż-żewġ għamliet. Kull meta nippreżentaw xi kategorija le. U daw il-forum ma nafx Lloyd il-ktib li għandek fidejk u ma nafx meta ħareġ, imma tista' taqbiżhom. Jew issemmihom fuq u tajt. Naturalment tkun tista' taqbiżhom imma il-biċċa li l-kodba huma l-aktar kodba moderni, li ħarġu bħalissa fl-iskela grammatika wkoll. Ġifieri, l-istudenti għalihom ikunu daqsxejn strambi ħafna meta jismgħu, anke biex jifhmu l-kunċett id żgħira taf kif. Ħanajdlek, Lloyd, huma dawk jintużaw jew kienu jintużaw, sewa jista' jkun li għadhom jintużaw taf xi postijiet ħalli ma niftehimx ħażin. Il-partijiet tal-ġisem anke pereżempju żgħira irwajsa jew irwejf. Normalment jintużaw ma' tfal żgħar, jiġifieri ħanatik eżempju sewwa, bħal meta jkollok u jien nista' nsemmi l-kelma patata u hekk le jkollok tarbija tgħidu daqqa fuq il-patatina sewwa. Patatina. Ġifieri hemmhekk dak jaħdem bis-suffiss ina u hekk l-istess ħaġa, ġifieri tkun id ta' tin il-wejdin, il-wejdina il-wejda. Però kif qed tgħid inti jkun hemm eżempji li tista' tevithom f'eżerċizzji bħal dawn mhux hekk? Jiena d-dilemma li jkolli hija fejn għandek naħseb forsi sforz l-imħabba l-Malti li jkollna naħseb bħala l-lema, ta' ma jkun hemm kliem li forsi ma jkunx inqata l-kollox, jkun hemm dendel ngħidu aħna taf kif. Għax unsemmu għax tipo fejna fin, anke l-kelma kmajra, fis-sens hija kelma li forsi ma tantx użaw għatfal, però għadha tintuża. Jew dwejra pereżempju, fis-sens huwa kliem li qisu qiegħed maxxat ngħidlu jien sewwa. Imma nibda nibża li jisa jekk laqnas dak ma nsemmu. It-tfal jibdew jitilfu wkoll l-istudenti li qisu l-isfumaturi daqsxejn tal-lingwa jibdew jispiċċaw ukoll fil-vokabularju ċazz ngħidlu jien, jiġifieri il-kliem ovvju. Jiġifieri bħalit wejda daw m'għadhomx jintużaw, qatt ma ma jtaqbel rajta fuq .mt jiġifieri. Nħammetti wkoll imur infittixa. Imma hemm jisu kliem l-imdendel ngħidlu jien illi tibda tgħid insemmiu l-hom jew taf kif jisek, għax nibda nibża li bil-mod il-mod naqgħu fil-vokabularju, iċ-ċatt u l-ovvju. Jissu l-isfumaturi tal-vokabularju nibdew nitilfuhom. Dik biss tkun kultant il-biża tiegħi. Le ara Lloyd, ġifieri, skuż, George, ara ma nkunux aħna li nitfnu kliem li jkun għadu ħaj sewwa, ġifieri ma rridux nitfnu kliem li b'xi mod għadu jferfer. L-oġġezzjoni tiegħi hija li jkollok eżami u li fih ġifieri titlob dawn il-forom li ma nafx ġifieri ma naħseb ikunu daqsxejn żejda kultant. L-istess bħal ma qed insemmi dawk il-listi tal-attimtenni sewwa li ġieli ġew f'idejja naħseb ġieli rajtu bħalhom intom. Naf, ġifieri jkun hemm ċej uħud minnhom, tibda tgħid imma Marelli bil-fors dawk kellhom ituhom minn tant eżempji li hemm. U jekk hemm kategorija żgħira li għandha ftit eżempji, m'hemmx tagħmel, m'hemmx għalfejn toqgħod tasal il-kotba. Jekk hemm 10 eżempji u l-istudenti tgħidilhom isma' din hija kategorija żgħira, bħal f'kollox hemm minnu kbir u minnu żgħir, din hija kategorija insertat żgħira u dawn għandna. Jiġifieri nistgħu nsemmu għaliex le ċerti forom, però naħseb iridu nispjegaw li ġifieri jiena George għadni qatt ma ltqajt ma' xi ħadd jgħid li kemm ħelwa dik id-dwejra, ma nafx jiena dwejra ħlif l-isem tal-Post Għawdex u hemm Malta wkoll. Qatt ma issa jiena ma nafx, forsi ma nagħmilix ma' biżżejjed nies, imma qatt irid niltaqa' ma' xi ħadd. Allura ġifieri dwejra hija forma li niltaqa' magħha biss fil-kotba tal-Malti. Allura dawn x'qed jgħallmuni Malti, imma tjallmuni jew qed jippruvaw ibellaw li eżempju biex ikollhom eżempju oħrajn. Ma nistax nieħu eżempju oħrajn, naf tfajla, żbejħa,
ġbejna, għajdu li jintom xem iktar. Le, jek nista. Eżempju li għadhom ħajjien. Naqblu li għandna nużaw il-klim li użaw ta' ġifieri, mhux qed ngħid li kont qed nirreferi għalhekk għajatlu l-klim imdendel jien jisu tal-klim li jintużaw li bħal kmajra pereżempju li nagħti eżempju jew xi oħrajn. Imma bla dubju li għandna anke speċjalment f'mumenti ta' assessjar speċjalment naħseb m'għandniex inkunu immorru għal dal-klim li ma jintużax. Isberdu nagħmlu daqsxejn distinzjoni. Jekk jgħid fil-klassi u ġi diskors u kelma semmejtilhom fija valur li tagħmel hekk. Għax almenu tkun ġibthom konxi tagħha l-kelma forsi jitalmuha anke jiltaqgħu magħha f'xi ktieb. Imma mbagħad meta tiġi għall-eżami tkun ġust u qedtihom tiżaminhom fuq il-Malti mitkellem kurrenti mhux toqgħod issib l-eċċezzjonijiet u kliem ma fejn taqilgħu għax mhux ġusta fuq l-istudenti. Bil-ħafna ma'kom fil-fatt jiena kif nara jien anki dal-klim li qed insejħulu klim imdendel ukoll jiddependi ħafna int minn fejn qed tarah għaliex forsi dik li hija kelma imdendla fejna f'jien San Ġiljan mhijiex l-istess kelma mdendla Għawdex pereżempju jew Malta l-Gudja pereżempju. Tiġri li ħafna drabi li nuża ċertu kliem illi uriet minant missieri u kolli reazzjoni għarra xieħlew xini tajt. U jiena lija fejqiet il-ħlew għalija normali għax ek nisma id-dartom u missieri. Ġifiri, anki fejħata tal-linja li huwa dak il-klim li huwa mdendel jew li mhuwiex, anki skont l-età, forsi dak li huwa għal-nies iżgħar minni huwa klim li rari semgħuh, għalija huwa klim li smajtu ħafna u qas nirrealizza fil-fatt, nirrealizza biss meta nkun qed nitkellem ma' binti u tibqa' tħares lejja. Hemmhekk nirrealizza. Kollox il-bilanċ is-sabiħ, ġifieri li laqgħuhom kemm ma' Malti ma fiha xejn, ġifieri anke kelma li telqitna għaliex le. Ġifieri anke biex daw jitgħallmu li l-kliem ta' lingwa ħajja xi kliem jintilef jkollna kliem ieħor ġdid u x'hekk. Hemm kliem kif sejjaħlu George imdendel, x'hekk. Ġifieri hemm kliem li milux l-inħala, hemm kliem li ilu ħafna l-inħoloq, ġifieri importanti li nagħtuhom din l-idea ta' lingwa ħajja l-istudenti, però jien naħseb li l-enfasi, għax enfasi, allura mbagħad ma jibqax bilanċ, l-enfasi fuq kliem bħal swejqa, ewejna u dal-forum bħal x'kien hemm dawk tal-imtenni pereżempju, l-enfasi fuqhom nispiċċaw qisna li l-istudenti rridu neżaminawhom fuq Malti tqil. Inkomplu naħseb inxerdu dil-idea li l-Malti huwa diffiċli huwa tqil meta kull lingwa hija tqila u ħafifa skont kif tħares lejha. U naħseb li indirettament inkunu qegħdin nestendu dil-idea li l-Malti huwa tal-antik, tal-bużnanniet li taqflu ġo xi mużew qisu. Meta l-Malti l-darba huwa lingwa ħajja li tintuża fl-2022, allura hemm ħafna kliem tal-2022 u dak ukoll ma jrid jidher fil-lezzjoni tal-Malti. Ġifieri tajjeb li kultant insemmu kmajra jekk trid issemmi l-kmajra, imma ħej rridu nsemmu wkoll il-kliem tal-lum għax aħna nistudjaw il-Malti tal-lum. Le, di mhix lezzjoni tal-istorja. Il-bilanċ importanti. Ġifieri ma li nsemmilhom id-diminuttiv mill-ewwel, ġifieri irrid nibda jew jekk trid tista' tagħtihom ball-eżempji le, tagħtihom salt eżempji uħud ikunu bħal pastina jew plattina u oħrajn ikunu bħal ġbejna. Jew jekk trid kmajra magħhom ma fiha xejn, inkun billi jkunu talmu kmajra. Imbagħad tispjegalhom li mhix l-iktar kelma mifruxa użata, però importanti ħafna il-bilanċ bejn iż-żewġ partijiet. Tgħid li ma fil-ktieb m'għandix dal-materjal fil-ktieb tal-Malti.
ħażin li mhux qiegħed hemmhekk, hemmhekk mhux qiegħed hemmhekk nippruvaw noħolqu l-materjal naqsmuh bejnietna, forsi anke l-qagħda tal-għalliema tista' tieħu dan l-irwol li xerret materjal anke eżempji ta' fejn fien ta' diminuttiv, ta' mtenni, eċċetera, skont il-kodigo li tgħallem. Eżempji attwali, naf xi silta li fiha ħafna mtenni, pereżempju, xi kanzunetta li fiha eżempji sbieħ ta' mtenni ta' diminuttiv, eċċetera. Però importanti ħafna l-bilanċ u li nagħtuhom l-idea li dan huwa il-Malti tal-lum, aħna niżdew il-Malti llum. Fih kliem antik, tajjeb niċċelebrawh, fih kliem ġdid ukoll, niċċelebrawh ukoll. Dit lanqas kif nara jiena. Nkompli ma li għattidu, semmejtu kmajra u dvejra li għattu ma mdendlin. L-istudenti li nallem jiena huma ġabuhom li bħal eżempji. Biex inkomplu dak li stejt Simon tagħmel ħafna differenza minn fejn huma, minn fejn ġejjin l-istudenti. Ġifieri l-istudenti li nallem jiena żgur li mhumiex mdendlin dawn it-tipi ta' eżempji. Talmuhom mill-iskola jew talmuhom x'inhi Italija dawn mill-iskola tallimthom fil-kodba tal-iskola u daqshekk qatt ma jista' jkun għax ħadu isem kif taqbad tajt m'għadix tfisser bħala diminuttiv jekk tajt ġbejna llum. Orrajt ġobna żgħira, imma llum il-ġbejna noħduha il-ġbejna biex niftehmu taf kif jekk qed tajt dar dwejra. Ħafna minnhom mhux għax dwejra, iktar mal-post. Naqas naqbel magħhom li kważi issemmihom l orrajt. Imma mbagħad fl-istess ħin isek m'hemmx għalfejn toqgħod tgħidilhom għax diminuttiv, toqgħod tidħol f'dak id-dettall. Għax jew ħanħallu l-lingwa kif qed tajt inti fil-passat. Jew indaħlu kif qed tajt inti wkoll pastina ma nafx opinjoni tiegħi ta' pereżempju jiena darba sixth form kelli għalliema u kienet tgħidilna iktbu biss bis-semitiku jekk għandek kelma però uża iżda. Li laqas naqbel magħha jekk jiena llum ngħid imma jew però. Qed tifhem u fl-istess ħsieb id-diminuttiv. Jiena lija kif issemmi li diminuttiv darba minn lista sħiħa tad-diminuttiv. Ix-xokk jgħid ruħi għax ħafna minnhom laqas kont nafhom. Tqis kmajra toħodha forsi mis-sens, ir-rwejsa, qasna minn fejn qala din jiena onestament meta nitkellem il-Malti tiegħi biex niftehmu. Allura għaliex għandi jiena f'moħħi qed immur tfal ta' xar snin. Għalfejn għandi ngħidulhom ismara żgħira ta' ir-rwejsa pereżempju. Għalfejn għandi noqgħod għax toħroġlok għall-eżami. Dik toħroġ għall-eżami u nsejta imma. Minix ħanajda. Għaliex jekk il-lingwa veru tkun ħajja. Mhux qed jiġifieri qed ngħid tajjeb tgħadda x'qed naħseb jiena. Għalfejn m'għandniex nilqgħu kliem ġodda jew kulħadd qed jieħu skandlu għax qed jidħol l-Ingliż fil-Malti. Għaliex għandi bil-forsi nfittex is-semitiku. Allura jispiċċa jsu l-Latin. Taf kif? Jien, opinjoni tiegħi, ma nafx. Opinjoni din jiena. Uri għandek eżempju li laqqas inti fi 30-40 sena qatt ma tkun tlajt miegħu u saqsi nista madwarek u qatt ma jkun isemgħuh. Naħseb mhux imdendel hemm. Konna kliem bil-Malti huwa biex nużaw tal-Ingliż, meta jkollna kelma li taqdina. Le mhux ma tibbejkja, meta għandek taħmi, affarijiet hekk, jiġifieri u dawn nisimgħuhom fl-iskejjel minn meta jiżgħar, jiġifieri għandix naċċetta ngħid ħanibbejkja kejk. Kejk vera daħlet għajmin ilha minn żmien, hemmhekk għandek kelma taħmi u kliem hemm ħafna kliem oħrajn qed jaqduna hekk nużawhom huma vera ħantilfhom mhux imdendin ħajjiġu imma estinti. Le ma meta jiena ma kontx qed nirreferi ta' bejkja plejtja tisma' ħafna. Li kont qed ngħid pereżempju jekk jiena xi ħadd jifhem ras żgħir, jiena qas ngħid jekk għandu ras kbir. Ukoll l-etajiet tagħhom tagħmel. Jiena qed immur fiż-żgħar ta' ġifieri għax jekk imbagħad titkellem mal-kbar, ir-wejsa taf tismagħha. Imma mbagħad xi ħadd ta' xar snin ir-wejsa jaqpa' jħares lejk u jgħidlek. M'għandhomx idea mhux hekk. Jien ma mhux il-bot, ir-raġel tiegħi mhux kbir, imma jitkellem Malti li tallem l-iskola ħafna iktar semitiku. Meta jkellem l-tfal tagħna ngħidlu qed titkellem tqilu, jaqpa' jħares lejja, jgħidli x'jiġifieri tqil, jgħidli dan mhux il-Malti u għandu raġun. Imma t-tfal tal-lum jien naf anke ċertu qwiel ma jkunux jafuhom taf kif iktar jisom jirrappreżentaw il-mod kif konna nitalmu fi żmien, mhux kif qed jitalmu llum. Però
fl-ebda ħin ma ngħid jekk għandek taħmin ngħidlek jibbejkja le hemmhekk żgur li le. Imma flok jekk inti tajt trażżajra għall-irwejża, qed tifhem dak il-kunċett li rid ngħid jiena mhux. Jiena nħoss li anke t-teknoloġija mhux qed tgħinna ħafna drabi bl-Ingliż anke nikbu iċ-ċert affarijiet hekk minn kollox fuq is-social media. Ħafna bl-Ingliż id tfal imdorri esposti ħafna għall-kliem bl-Ingliż u hekk. Allura naqbel li ċertu għandna nkunu fl-iskejjel li nesponuhom għalih ma jfissirx ma kif qal Dr. Spanjola, professor, ma jfissirx nesiġuhom fl-eżami. Kien hemm żmien fl-żmien tal-Common Entrance li natfaw kelma l-ewwel biex nażlu il-krem dalla krem, imma grazzi tal maħniġ dak iż-żmien ġifieri għall-eżami jridu nkunu ġusti ma' tfal u skont l-età tagħhom nimxu. Ma' George biex ma jintilfux ġifieri. Tajjeb, forsi nibdew nagħlqu ftit it-taħdita wkoll. Qabel xejn grazzi l-Dr. Spanjol għaliex kompla jallimna u xekk kif nagħlmu wkoll sa ċertu punt dwar dan il-qasam li naħseb fl-opinjoni tiegħi xi drabi anke jiġi mgħallem ħażin. Pereżempju anke ġifieri nieħu min-neputija tiegħi li għadha żgħira ħafna kont dan l-aħħar kont qed nara l-pitazzi tagħha, kellha xi eżempji dwar l-att. Pereżempju l-plural ta' ma nafx ta' siġġu siġġijiet, lapes lapsijiet, ħawħa u jkitbet ħawħiet. Għatatiela l-għallima u kitbitela ħawħ li mhux il-każ. Mhux hekk għaliex il-ħawħ huwa kollettiv huwa singular kif nitkellmu l-qudiem. Imma fis-sens li nirringrazzjawk għaliex ċertu nuqqasijiet ikun hawn anke fih dan it-tagħlim li m'għandux ikunu hekk u naħseb li taħdiet ta' dat tip huma utli ħafna. Issa hekk ħafna għalliema naf żgur u għalhekk ħanieħu l-opportunità biex hekk inħeġġeġ il dawn l-għalliema li hawn hawnhekk biex jissieħbu fl-għaqda tal-għalliema tal-Malti li hija l-għaqda tagħhom u li din l-għaqda qiegħda tagħmel minn kollox biex anke tistieden mistednin bħal Dr. Spanjol hekk li huma anke għandhom għarfien speċjalizzat fis-suġġett u anke fil-pedagoġija biex hekk joħolqu dawn it-taħdidiet li jkomplu jgħinuna fit-tagħlim tagħna. U fiċ-ċett qiegħed ngħaddilkom l-applikazzjoni. Tajjeb li hija online tistgħu taqbdu timlewha issa stess. Biex tissieħbu f'din l-għaqda. Tajjeb, sena 5 euro kif hemm miktub fl-applikazzjoni stess u għal sentejn 10 euro. Tajjeb, u anke tistgħu tużaw jekk tridu r-Revolut u jew anke l-BOVP, ġifieri hemm kollox hemm id-dettalji kollha hemmhekk. Tajjeb. Grazzi mill-ġdid, Grazzi l kulħadd, grazzi mill-ġdid tal-istedina, tuhom daqqatit il daw il-nies għax nifhem 5 euro u 10 euro huma xejn. Ġifieri u naħseb li lotja żgħira mbagħad tkun jistgħu joħolqu ħafna riżorsi importanti għal Malti. U nixtieq nirringrazzjakom kollha kemm intom tax-xogħol li qed tagħmlu fl-iskejjel. M'għandkomx xogħol faċli, imma xogħol sabiħ ħafna. Nirringrazzjakom tal-ħidma tagħkom. Grazzi. Lejla tajba l kulħadd. Grazzi, proset. Grazzi ħafna.